Il-qagħda ta' reputazzjoni ta' Malta bħalissa hi mingħajr li x'kien dubju l-ar li kienet f'dawn l-aħħar 20-30 sena. Il-banek qalu hekk jonqosni li nieħu l-cryptocurrencies. Ħataqra dwar Malta, l-iskandli, l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, minn tisser taqra kemm Malta huwa pajjiż eċitanti, up and coming li qed jagħmel affarijiet stra innovattivi, jieħu passi ta' ġgant il qudiem, inżidu riskju fuq riskju fuq riskju. Allura ovvjament bdejna imbeżawhom lil banek. Tipikament l-investiment li nies fid-dinja tal-finanzi vera mhux qed ifittxu. Nirdefaw najdu kemm għal-buzz Min waħda neħibu tnejn Ma nifmux dwar x'qed irednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Podcast tal-ġar! Il-Podcast tal-ġar! Mela, tlaqna? Xana ħbib tiegħi lura l-podcast numru minn il-Madonna jaf. Llum għandi lil-Charles Kassar. Charles huwa bniedem li malar ser naħbib il-nafu forsi madwar kemm 5 tiem bro. 5 tiem. 5 tiem ta' ħbiberija. Could have been a lifetime. U ma Charles huwa avukat li għandu kumpanija li tħares biex ta' kumpaniji oħrajn mir-riskju ta' kriminalità finanzjarja? Correct. Is that it? Okay. Apparti minn hekk, id-dimensjoni cool ta' Charles hija l-fatt li ddoq ma' Dune huwa l-bassist huwa wieħed mill-fundaturi wkoll nitħattu xi ħaġa dwar hekk. Fil-fatt intom għandkom kunċert, intom ħaddoqqu fit-tielet u r-4 ta' Diċembru. Tajjeb, dwar għambat nitkellmu wkoll. Infakkarkom il-patruni tagħna li naħseb issa qed noqorbu 300 bro, x'taħseb Ġiljan fejn 300 wasalna naħseb hemmhekk qegħdin. Nirringrazzjakom ħafna tal-appoġġ, naf li tinstema' għal platitudni ma vera. Grazzi wkoll lil ħabib tiegħi Derek ta' Derek Meets, nselli għal tal-Sphinx tal-Free Hour u llum ħanagħmel tislija partikolari għas-sinjorina li ġobet ilna s-siġijiet u salvat li letteralment sormi tiġi. Il-ħabiba tagħna Francesca tal-Afterglow Events li torganizza l-events u kif ukoll torganizza l-kalendarju ħajti u jekk teżisti liġi għall-istupru tal-WhatsApp jiena ħati tal-istupru tal-WhatsApp ta' Francesca nittamaw li dik il-liġi ma tidħolx fis-seħħ forsi jista' l-avukat hemm xi liġi ta' din ix-xorta. Għalissa le, però mhux ta' min jarmija bħala konsiderazzjoni. Nikkonsidrawha. Mela, tlaqna. Merħba, insomma, bro, kif inti? Tajjeb ħafna, grazzi. Vera sirna ħbib mal John. Ija ta' għandek dispożizzjoni solari. Konsonant fabli, imma solari wkoll, apparti li ovvjament evidentament intelligenti, napprezza bniedem intelligenti, napprezza bniedem intelligenti li mhux besqa wkoll. Mara tiegħi ħataraħda l-programm, grazzi John, mbagħad nirranġaw. Taqbel miegħi il-mara tiegħek taħseb jekk nagħmel tal-istqarrija? Assolutament le, l-mara tiegħi waqfet tifrekwenta Facebook għaliex dejqitha bl-iktar mod assolut il-know-it-allness ġenerali tiegħi u siba no use ammens u attwalment ħarġet mill-Facebook minħabba fek jiġifieri. Istra, istja. Dik il-know-it-allness titrasferixxi ruħha f'ambiti lilin mid-dinja online? Probably Iva. Niprofa nikkontrolla mifni għandi sija satej għandek nitkellmu fl-imkien ġviri naraw xħajġri matul il-konverzazzjoni. Le, għandi tammit gbara li. Mela, tlaqna ma l-ewel fil-qafas ta' taħdida un bat minn hemmhekk biex ta' taf kif jaħdan il-podcast. Nibdew is-serjetà. Nibdew is-serjetà un bat dejjem biex ta' nfalli somewhere along the way. Il-biraħ tkellimna ftit u inti għat li l-qada ta' reputazzjoni ta' pajjiżna mhux tal-miex stellari tal-li qabli l-ar li qatt kienet fl-aħħar kemm sena. Nisserjaw ftit il-qada ta' reputazzjoni ta' Malta bħalissa hi mingħajr li x'kien dubju l-ar li kienet f'daw l-aħħar 20-30 sena. Ġifieri Malta għamlet matul is-snin u kien ix-xogħol ta' gvernijiet suċċessivi, amministrazzjonijiet suċċessivi, sforz kbir biex tibni reputazzjoni tagħha. Tibni reputazzjoni tagħha biex niftehmu bħala pajjiż serju, stabbli, fejn inti tista' tpoġġi flusek, fejn inti tista' tpoġġi n-negozju tiegħek u inti tagħmel in-negozju li għandek tagħmel b'mod serju kif suppost.
U din hija reputazzjoni li ħdimna ħafna fuqha. Imma f'dawn l-aħħar snin, di reputazzjoni ħadet daqqa waħda wara l-oħra u minn reputazzjoni stellari, jew jekk mhux stellari, reputazzjoni tajba, jiġifieri, llum il-ġurnata reputazzjoni tagħna ħadet daqqa kbira u żgur li l-ar li kien f'daw l-aħħar 20-30 sena. Starija kbira, tipo x'inhi l-evidenza biex. Mela, l-ewwel net u forsi l-iktar ħaġa li tiġbed l-attenzjoni internazzjonalment għandna l-famuż grey listing u forsi nitkellmu dwar x'inhu il-grey listing. Illi ovvjament huwa sinjal ċar u formali li qed jintbagħat l-iswieq tad-dinja kollha li isma' f'dan il-pajjiż hemm min jidirlu illi hemm il-problemi u li daw il-problemi għadhom ma ssolvewx. Lil hemm il-grey listing hemm xi ħwejjeġ oħrajn li speċa jibmarkaw għax reputazzjoni hija xi ħaġa kważi mhux suġġettiva ta' ma speċa kif qed iħares lejk ħaddieħor l-assessment li qed jagħmel fuq. Naturalment, mela. L-ewwel nett nosservaw id-diskors, in-narrattiva fil-medja internazzjonali. Fil-medja internazzjonali llum jekk tmur fuq il-paġna ta' New York Times, jew tal-Guardian, jew tal-Gazzetti l-kbar, jaħseb x'jaħseb dak li jkun dwarhom tħobbhom jew tobodhom, imma finalment dawn huma l-media outlets il-kbar tad-dinja u tfittex Malta, ħataqra dwar Malta l-iskandli, ħataqra dwar Malta l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, minn tisser taqra kemm Malta huwa pajjiż eċitanti, up and coming li qed jagħmel affarijiet stra innovattivi, jieħu passi ta' ġgant il-qudiem, ħataqra kemm huwa pajjiż fej hemm il-problemi, hemm it-taħwit. U dika għalkemm mhu statement preċiż, xjentifiku, jiġifieri, huwa xorta waħda xi ħaġa li wieħed jista' faċilment josserva. U apparti minn hekk aħna fl-industrija dawn l-affarijiet forsi aneddotali, però ngħixu għax għandna darfajt niltaqgħu magħhom, nitkellmu man-nies, nitkellmu mal-barranin. U jiena niftakar jiġifieri numru ta' snin ilu kien għadu kif seħħ il-Panama Papers, jiġifieri. Iltqajt ma' rappreżentanta ta' waħda mill-ikbar istituzzjonijiet finanzjarji fid-dinja kollha, jiġifieri, rappreżentanta tar-reġjun globali tagħhom tagħna. Ma li tqajt ma' dil-persuna, ltqajna biex qed jagħmel soċjalment jiġifieri li tiekol tuħu drink u ssir tafel dak li jkun. Ma li poġġiet bil-qiegħda, prattikament wara li qalt li bonġu din il-persuna xilin din resqet lejha qalt li what's this business with Panama? Ġifieri din persuna li ġiet Malta, ma ġietx Malta bħala ġurnalista, ġiet Malta xogħol jinteressaha biss in-negozju li kien jinteressaha il-kumpanija tagħha. Ġiet, poġġiet bil-qiegħda u l-ewwel ħaġa li saqsietni x'qed jiġri fuq dil-biċċa tax-xogħol kemm stramba, x'qed jiġri. Jiġifieri dawn huma nies influenzati ma kif mar in-negozju ma dik tali persuna. Dak iż-żmien le. Imma sad din hija storja illi għandha 4-5 snin, ftit wara li kien seħħew il-Panama Papers fix-xhur ta' wara, nsejt eżatti meta kienu seħħew off the top of my head jiġifieri. Però dak iż-żmien le. Però llum il-ġurnata qegħdin nibdew naraw l-evidenza tal-ħsara reputazzjonali li saret fil-pajjiż. Fil-fatt waħda mill-Big Four reċenti ħarġu studju tal-attrattività ta' Malta. Spiega l-Big Four. Skużawni. Il-Big Four huma il-kumpaniji tal-awdituri l-kbar. Waħda minnhom daw toħroġ kull sena toħroġ studju fejn tagħmel sondaġġi u studji oħrajn fejn tara kemm Malta meqjusa attraenti għall-investiment. U n-riżultat li kisbet Malta dis-sena kien jidilli l-ar li qatraw. Żgur li kien ħafna ar minn ta' snin. Di tal-Ernst & Young qed tgħid inti. Diki. Fejn għall-ewwel darba kien hemm ħafna iktar nies li ħasbu li Malta mhux attrajenti milli huwa attrajenti. Li hija xi ħaġa ġdida. Apparti mill-fatt li ovvjament inti kollok tara ċerta evidenza meta tkun taħdem fis-settur illi diffiċli li forsi tinqabad matematikament, ma niftakar qed nitkellem waħed mill-klijenti tiegħi li huma kumpanija ta' accountants u awdituri u qalu li dakinhar stess li tħabberar il-grey listing immedjatament tlifna klient. Ġara. Kien hemm kumpanija li qiegħda tiċċaqlaq minn pajjiż li hu diġà grey listed u dawn iridu jiġu Malta. Għax Malta pajjiż Ewropew, mhux grey listed biex kollhom bażi ġdida. Dakinhar li ħarġet l-aħbar, għallu hawnhekk minn ġottaġen jekk mhux morna l-ġonnar, minn ġottaġen ħanibgħu fl-istess taġen. U eventwalment iddeċidew li jmorru pajjiż ieħor bħala konsekwenza direttissima immedjata u diretta ta' grey listing. Sewa. Apparti minn dan, però, l-ikbar problema ta' grey listing se tkun dak li jiena ngħidu dak li jgħidu l-opportunity. Ħanaslu għal grey listing.
xtaqtna iktar minn dawn l-aneddoti li speċna għamil digressjoni importanti għal-jom. Għax nħos li it's the perfect storm, għedin f'naqta powder keg. Apparti minnek, apparti l-gradistin, kienem daw żewġ tistejjer ta' li il-BOV telef il-Correspondence Bank ta' dollar u l-Mastercard u kol musa tibqa t-opera ma' l-BOV. U daw żewġ avvenimenti u ma' il-kanarin proverbiali fil-mina tal-faham. By the way, terminu li naħseb qatt ma ntuża bil-mal. Kanarin, the canary in the coal mine. Sfortunatament naħseb li l-canary in the coal mine ilu ftit ta' snin standut u difnu għamlu l-rituali kollha jiġifieri u dal-kanarin issa fossilizzat. Kif għanpoġġija, ilu jberraq li ġejjin il-problemi. Ilu jberraq. U mhumiex affarijiet li skoprejnijom din is-sena u laqas is-sena li għaddiet. Ilu ħafna jberra. Issa biex nirrispondi però l-mistoqsija speċifikament, nirreferu l-ewwel xogħol għal il-correspondent banks, jiġifieri il-Bank of Valletta u mhux il-Bank of Valletta biss, jiġifieri ma' ħafna banek Maltin esperjenza u diffikultà fuq dak li jgħidu l-correspondent banking. Issa biex nippruvaw l-ewwel xogħol nifhmu dwar xi ġedin nitkellmu, jiġifieri il-correspondent bank huwa il-bankier tal-banek. Ġviri, il-banek meta jitrasferixxu l-flus minn punt tal-ieħor internazzjonalment huma stess jagħmlu użu minn banek ikbar minnhom. U bħalna l-individwi mingħajr il-kont tal-bank diffiċli tagħmel trasferimenti u l-istess ħaġa jesperjenzaw il-banek bejniethom. Issa. Biex nagħmel naqra ta' sommarju forsi naqra iktar nisempliċizza. Jiġifieri aħna qed nistqarru li jekk Bank Malta irid jibgħat ċertu whatever ammont ta' flus il-bank għall-argument Franza, minħabba li m'hemmx konnessjoni diretta bejn dawn il-banek għax huwa impossibbli li jkun hemm, jeżistu daw il-correspondence bank li minnhom hemm fid-dinja madwar. Ftit tużani minnhom jiġifieri, daw l-ikbar istituzzjonijiet fid-dinja li jifilħu jkunu bankiera ta' banek oħra, jiġifieri mhux ħajkun il-grocer tar-rokna. U aħna bħala u bank żgħar bħal BOV ikollu kont tal-bank f'dan il-bank enormi, il-bank Franċiż potenzjalment ukoll ikollu kont tal-bank enormi u transazzjoni sirek. Issa, il-bank li kienet jagħmel il-bank il-kbir il-bank il-kbir tal-nofs li kienet servi ta' intermedjarju biex aħna nħallsu bid-dollar barra minn Malta, għallilna fuck this amount. Ekku. Issa, hemmhekk hemm żewġ fenomeni f'daqqa. Nibdew mill-fatt illi l-ambjent internazzjonali ma kienx favorevoli għalina to start off with. Xiġifieri, ġifieri inti mad-dinja kollha beda jiżdied il-furur u il-focus fuq il-ġlieda kontra l-kriminalità finanzjarja. U ovvjament inti biex timmonitorja, biex tifli x'qed jiġri u tevita li l-bank tiegħek jiġi użat biex jiġi sfruttat għal kriminalità finanzjarja ħasil tal-flus u hekk, forsi anke nitkellmu mbagħad fuq x'inhuma dawn l-affarijiet. Ovvjament tiswa l-flus. U l-bank jekk ħajra suq żgħir, faċilment ħajdeċiedi isma' jiena dan is-suq żgħir. Huwa fl-interess tiegħi li nonfoq il-flus li għandi bżonn nonfoq biex nimmonitorjah kif suppost, jew jaqbil li sempliċement noħroġ minnu naħsel idejja minnu dan is-suq. Partikolarment jekk hu suq żgħir u fucking riskjus. Bħal Muta Malta, issa, is-suq Malti huwa żgħir u għal raġunijiet li forsi mbagħad nitlu fihom huwa wkoll suq illum il-ġurnata meqjus riskjus. Iġveri inti għandek fuq naħa il-riskju huwa għoli, l-introjtu huwa żgħar, ma fiex xi loġika kbira li tieħu deċiżjoni li isma' bro, da ma interessanix iżjed. Illa li l-fatt li għandi ċars kassajed, bro, ġifieri, di trid tidħol x'imkien fis-sigla. Mela, it's a case of high risk, low yield, tipikament l-investiment li nis fid-dinja tal-finanzi vera mhux qed ifittxu. Jiġifieri biex niftehmu, il-pressjoni kienet il-banek barranin il-kbar kienu diġà predisposti illi jekk jaraw ir-riskju ħajħarbu minnu. Mbagħad aħna Malta matul is-snin, ma speċjalment matul l-aħħar snin tal-amministrazzjoni ta' Joseph Muscat, il-riskju fil-pajjiż bdejna nżiduh b'rata aċċelerata ħafna u bdejna nżidu riskju fuq riskju fuq riskju. Allura ovvjament bdejna imbeżawhom lil-banek. U din hija l-istess konsiderazzjoni li għamlu l-Mastercard? Ara, ħankun onest, għandi inqas insight fuq il-konsiderazzjonijiet li setgħu jagħmlu l-Mastercard, jiġifieri ma rridx
noħroġ fuq siq waħda u ngħid żgur huwa hekk, però ma neskludijiex lanqas, jiġifieri, però ir-realtà li m'għandix informazzjoni preċiża biżżejjed biex inkun nista' hand on heart ngħidlek. X'inhu nibqgħu fuq tal-correspondence bank biex nixtarru għala iktar forsi f'na iktar dettall. Il-konsegwenza li l-ikbar bank tal-pajjiż jitlef il-correspondence bank tad-dollar bħalissa tuża l-Western Union. Il-Western Union f'moħħi huwa isu ġejna relegati għas-serje G. Huwa minnu jew huwa hija biss perċezzjoni bħal traffiku. Ifimni, l-inti meta entità titlef l-aċċess tagħha għad-dollar u meta pajjiż jitlef l-aċċess tiegħu għad-dollar jew jonqoslu l-aċċess tiegħu għad-dollar ħaġa tajba ħafna mhijiex. Ejja nispjegaw daqsxejn għaliex għax inti id-dollar huwa tobhom jew tobodhom il-munita tal-Istati Uniti. L-Istati Uniti huwa l-ikbar ekonomija fid-dinja, ħafna swieq fid-dinja joperaw fosthom is-suq taż-żejt, joperaw għabbażi tad-dollar, jiġifieri inti biex tipparteċipa fihom irid ikollok id-dollar fidejk. Daqshekk kieku inti għandek karozza li tixtieq tbieħha second hand Malta, inti ħad tistenna li titħallas in euro, teoretikament tista' titħallas fl-isterlina jew f'xi munita oħra minn tistenna li titħallas in euro. Jiġifieri inti l-fatt illi pajjiż jonqsulu il-korrispondenti tiegħu ħaġa tajba l-ekonomija tal-pajjiż mhijiex jiżdied l-ispejjeż, jiżdied id-dewmien fi żmien u anki huwa kif ħanpoġġiha isu l-oppost ta' seal of quality. U għabli jibdew jiswawna iktar flus, biex ta' jiena nimmaġna li jekk jiena mmur nipprova negozja ma' daw il-kumpaniji enormi għal-tankiet ta' żejt bl-euro, nasib again jiena tinżidlu riskju għax hemm iktar m'għandek diffikultà biex taċċessaħ id-dollar, jiġifieri, naturalment l-ispejjeż biex taċċessaħ sejrin jiżdidulek u inti dejjem economics bażiċi ta' beggars can't be choosers, jiġifieri. Xanka jġi soġġetta tal-fluctuation tal-forex. Naturalment. Forse qed niggikja u ftit iżejjed. Ħana jellek. Il-perċezzjoni tal-Western Union hija minna li l-Western Union hija third division tal-correspondence. Ma nixtieqx nikkritika l-Western Union fis-sens li huma klijenti tiegħi le. Actually le, però jekk jinteressom qiegħed hawnhekk. Shoulder compliance. .mt. Le, anzi, John Malija .mt, mbagħad ngħaddilek il-xismu. Le ħanejtek. Bħala commission. M'għandix idea dwar xi qed titkellem. Però biex ma nixtieqx nikkritika l-Western għax ovvjament din hija kumpanija kbira, ġifieri, però hi waħda mill-korrispondenti jew entitajiet bankarji prinċipali u li żjed prestiġjużi u kbar tal-Istati Uniti, ir-risposta hija le. Sewa. Fejn topera soltu l-Western Union? Fejn l-iktar popolari? Topera f'diversi pajjiżi, ġifieri m'għandix informazzjoni dwar ir-reach sieħ tagħha, ġifieri, però hi topera biex titrasferixxi l-flus f'diversi pajjiżi, Malta ilhom numru ta' snin mhijiex xi kumpanija żgħira li tinsab Malta biss, di kumpanija internazzjonali topera f'ħafna pajjiżi, ġifieri ma naħsibx li dik hija xi bażi ta' xi kritika valida tagħha ngħidlek. Sewa. All right. Imma dejjem jonqsulna l-għażliet. L-għażliet naqsu ħafna, jiġifieri. Tajb li ngħidu li inti il-korrispondenti nisimgħu dejjem dwar il-US dollar correspondence għax id-dollar huwa li żjed munita importanti fid-dinja. Imma d-dollar mhuwiex l-unika munita fejn taħt iġi bżonn korrispondent, jiġifieri inti in-negozju jseħħ mad-dinja kollha, jiġifieri, u tinsewx li Malta aħna għandna ċentru internazzjonali fejn inti l-kumpaniji jiġu Malta u jagħmlu l-business madwar id-dinja kollha. Inti taħsibx jiena u inti li nitħallsu fl-euro u jkollna x'naqsu bejnietna domestikament, imma Malta tittimmaġina kemm hemm għandek kumpaniji li qegħdin jaħdmu fuq bażi globali. U anki fuq muniti oħrajn illi jqumu diffikultajiet fejn għandhom x'jaqsmu il-korrispondenti. U hemm xi ħwejjeġ li tixtieq tipponta għalihom biex jkomplu speċa jsaħħu din in-narrativa li qed nitkellmu dwarha? Biex nikkumbattu n-narrativa jew biex insaħħu? Biex insaħħu le fis-sens li jisma' anke pereżempju jiena fil-korrispondent tal-jen kellna problema miegħu. Qasem għalfejn nitkellmu fuq il-livell tal-korrispondenti li forsi huwa diffiċli għal persuna li mhux fid-dinja finanzjarja li japprezza immedjatament, ma anke sempliċement naraw il-ħajja tan-nies ta' kuljum u l-ħajja tal-kumpaniji ta' kuljum. Il-relazzjonijiet mal-banek
saru iżjed diffiċli minħabba trends ġenerali illi żiedu l-burokrazija fil-banek. Imma apparti minn hekk saru wkoll iżjed diffiċli minħabba r-riskju li Malta hija assoċjata magħhom il-ġurnata. Ġifieri inti entità Maltija, ninsaw il-korrispondenti, inti entità Maltija illi għandek bżonn kont mal-bank biex topera biex tagħmel in-negozju normalissimu tiegħek. U inti għal xi raġuni jew oħra għandek bżonn ikollok bank account barra minn Malta. Ma li ħatmur biex tifla dak il-bank account barra minn Malta, awtomatikament minħabba l-fatt li inti entità f'pajjiż grey listed, awtomatikament u f'ħafna liġijiet oġġett mandatorju skont il-liġi, dik il-bank barrani lilek sejjer ikun mitlub li jisek bħala riskjus. Awtomatikament tista' tkun l-ikbar qaddis fid-dinja, xorta ħad tiġi meqjus bħala riskjus. U l-bank peress li jisek bħala riskjus, jew sejjer jgħid isma' ma diebda interess li d-dili għamil dan. Jew inkella jekk jaċċettak ħajjamillek proċeduri iżjed rigorużi u iżjed diffiċli biex inti tgħaddi minnhom. Jiġifieri dawn l-affarijiet mhumiex biss affarijiet eri-feri tal-bankiera li ma jaffettwx l-affarijiet tal-ħajja ta' kuljum, affarijiet li qed jiffiltraw u jimpattaw direttament il-ħajja tan-nies komuni. Mela, isma' isna sfinna mal-xifer tal-grey list. Nispjega naqra il-grey list effettivament x'inhi. Mela, ejja nibdew mill-pedamenti bażiċi. Fid-dinja tal-kriminalità tal-ġlieda kontra l-kriminalità finanzjarja teżisti entità jisimha l-Financial Action Task Force, l-FATF. L-irwol tal-FATF huwa li joħroġ ir-rikomandazzjonijiet l-standards l-entitajiet u l-pajjiżi huma mistennijin illi iżommu magħhom. Issa, ġara, l-FATF skont l-evalwazzjoni tiegħu ta' Malta, l-FATF ikkonkluda illi l-standards pajjiżna u speċifika ċerta elementi partikolari mhumiex għolin biżejjed. U minħabba f'dik il-konklużjoni ġejna grey listed. Jiġifieri soġġetti għal iktar monitoring mill-FATF, iħares lejna iżjed bir-reqqa, u meta jidaħlek f'dik li jgħidula il-grey list, sewa, dik hija xi ħaġa tiġi pubbliċizzata madwar id-dinja u l-FATF qed jgħaddi sinjal qed jgħid meta tiddiljaw ma' dal-pajjiż u għodu zjed attenti. Mi sanzjoni, ġviri mux qed jgħidlek tmiss lira ġejja minn Malta x'ksirt il-liġi, dik hija xi ħaġa oħra interament differenti. Imma qiegħed jgħid isma' lira ġejja minn dal-pajjiż tiegħek daqqatajn ekstra. U ovvjament. Għax taf tikkawżalek il-problemi along. Għaliex fl-evalwazzjoni tagħhom lira ħirġa minn dik il-pajjiż, hemm iżjed ċans li hija lira maħmuġa milli lira ħirġa minn pajjiż li mhuwiex qiegħed fuq dik il-lista. Issa, mela, il-mistoqsija, mbagħad immaġna li jiena naf entità finanzjarja Ġermaniża l-argument. U naf li lira ġejja minn Malta, taf tkun iktar hemm il-potenzjal li tkun lira maħmuġa. X'in il-problema, speċa mhux lira tibqa'? Mela, fair point, jiġifieri. Issa il-banek. Speċa da moralizmu, speċa ta' id-Deutsche Bank ma tantx naqtaw speċa ta' Le, u dejjem żball kbir li wieħed jimmaġna l-banek u entitajiet ta' dell-istatura huma entitajiet moralistiċi, ovvjament in-nies jistgħu jkunu perfettament morali fil-bank, imma l-entitajiet mhumiex moralistiċi di profit driven bħal kull kumpanija oħra. Imma il-banek għandhom obbligi legali, dak li aħna ngħidulu l-anti-money laundering jew l-anti-financial crime, għandhom obbligi legali li huma marbuta illi jeżegwixxu li huma jipprevjenu l-abbuż tas sistemi tagħhom għal kriminalità finanzjarja. Jiġifieri inti l-bank mistenni li joqgħod attent biex jekk hemm ċans li lira li għaddiet minn taħt idejh hija maħmuġa, jipprova jwaqqaf milli tiġri ħaġa u fejn għandu jagħmel jinforma l-awtoritajiet b'dak il-fatt jagħmel daħħal dak li jgħidu l-suspicious transaction report. U li mill-awtorità li jrid jirrapporta l-ECB? Le, daka inti f'kull pajjiż ikun hemm dak li jgħidulu il-Financial Intelligence Unit. Malta għandna dak li ngħidu l-FIAU, il-Financial Intelligence and Analysis Unit, jiġifieri, illi xogħol huwa li jirċievi daw it-tip ta' rapporti mingħand l-entitajiet fis-settur privat li inti l-entità privat rat isma' di transazzjoni tinten, mhux qiegħda toġobni, u jiena mort għand l-FIAU qed lu isma' jiena tnara hekk u hekk. Imbagħad sta l-FIAU illi jinvestiga
U jekk ikun hemm eżitu li jidher li jkun hemm il-kriminalità mbagħad jiġifieri jmur għand il-pulizija u jkomplu l-proċedimenti minn hemmhekk. U l-FIU u jew l-entitajiet l-oħra simili li hemm madwar l-Ewropa, għalfej interessom li l-flus li jkunu deħlin fis-sistemi finanzjarji ta' dak il-pajjiż ma jkunux maħmudin. Again, lira mhux lira. Mistoqsija eċċellenti għaliex il-kriminalità finanzjarja differenti mill-kriminalitajiet l-oħrajn, fis-sens jiena jekk bniedem jaqbad center u jimur f'nofs ta' triq u nispara fuq tnejn min-nies, il-kriminalità, il-ħażen, il-ħsara hija evidenti, hija maħmuġa, hija kera, jiġifieri. Ment il-kriminal finanzjarju ħafna drabi jilbes il-ġlek, jisuq il-Porsche, għandu dar sabiħa, tidher ħafna iżjed fina u nadifa, però wieħed irid iżomm f'moħħu x'hemm wara l-kriminalità finanzjarja. Inti wara kull lira maħmuġa hemm ġest maħmuġ. Jiġifieri inti l-lira maħmuġa minn x'imkien ġiet. Hemm xi ħadd illi bih l-eroina, hemm xi ħadd illi traffika lil xi ħadd illegalment minn pajjiż għal ieħor, hemm xi ħadd illi ġi fooled li into white slavery. Ġifieri l-għana ħari huwa fil-fatt li tinqata il-lifeline għal kriminalità ħafna iktar nefasta u nqas biex ta' Ekku, peress li fuq il-podcast jekk nista' ngħid li tinqata żejża, nista' ngħidha di ġifieri. Żejża nista' ngħidha. X'għalek iż-żejża? Tixraq, Il-ħafna. Le, però il-kunċett huwa dan. Il-kriminalità normalment tiġi f'żewġ tipi. Inti għandek il-kriminalità li hija ħansejħu lek emottiva. Jiġifieri inti ma taħmilx il-xatt għal xi raġuni jew oħra inti tajtu tir. Sewa, jew inti tejra lih jew problemi ta' dat tip. Imma ħafna kriminalità fir-realtà mhix emottiva b'dak il-mod, ħafna kriminalità għandha a profit seeking motive. Jiena nbiħ drogi, jiena nittraffika n-nies, jiena hitman professjonali, jiena nagħmel il-frodi għaliex jiena rrid il-flus. Qed insejħa kafe, skużani. It's okay. Għaliex kelli lejl twil, skużani. It's okay, it's okay. Tifka fejju? Le, thank you. Actually, il-comment xlaqt li jiġi offert at some stage. Kelli feeling li jista' jkun ftit prematur, but Prematur, vera, so be it. Le, kemm jiena kwarta? Mela, ma nista' nibdew ta'. Għax lejla għandna naqata hekk festin żgħir ta' Shire distillat. Ġiri għan provaw il-kilkom għandaw, il-kilkom u int ġibt Loban. Oban. Loban xiejt. Ma sapandi bżon. Nuhu espresso ġurda. Ma sapaħer naraw xinejdu aħna wara Loban. Salut. Għandi tamet gbar għal din il-taħdida. Ġirlek. Proset, amazing. Amazing. Beyond. Il-ġviri konna din nejdu, wara kull nira maħmuġa, hemm ġest maħmuġ. U inti, il-kriminal, qiegħed jagħmel dawk l-affarijiet li qed jagħmel għal flus. Min jitraffika n-nies li kieku ma jaqlax lira minna, ma jagħmel xejn, mhux qed jagħmilha għal pjaċir, mhux qed jagħmilha emotivament iħoss li għandu jagħmilha. Għax psikopatku jħoss jaħqar in-nies. Qed jagħmilha għaliex irid isuq il-Lamborghini fit-toroq ta' South Kensington u jkollu mention u jgħix hemmhekk ma' 3 modelli. Għalhekk qed jagħmilha l-ħaġa. Jiġifieri inti lill-kriminal you deprive them mill-flus maħmuġa jekk jirnexxielek għax diffiċli, imma li inti tagħmillu hekk il-kriminal lilu ħloqlu problemi enormi għax inti lilu ħarbatlu ir-raison d'être tiegħu. Jiġifieri hija arma li tikkombatt il-kriminalità organizzata. Mid-darba u elf, ġinti ħafna kriminalità ħari fil-verità. Meta nitkellmu fuq kriminalità organizzata, qed nitkellmu fuq kriminalità li sseħħ fuq livell industrijali. Mistoqsija. Ħafna minn il-kriminalità organizzata, fil-kuntest Malti, ħafna minn il-kriminalità organizzata ma sseħħx Malta. Għandi s-suspett, mela, ħankun speċa naqata ma xala bibżobbi minn ħaddieħor. Għana prova nagħmel dal-argument u ma nafx reġix. Ħafna mill-kriminalità organizzata li nissuspetta jinħaslu l-flus tiegħu fi xtutna ma jseħħx Malta. Nimmaġina li ġej minn jinnaf ħwejjeġ nefasti tal-Kamorra jew xi ħaġa tal-ISIS fil-Vant Nofsajn. Fl-aħħar mill-aħħar dawk li qed ibatu l-vittmi ta' din il-kriminalità l-flus li qed naħslu fi xtutna mhumiex ġejjin biex ta'
il-prezz tagħhom mhuwiex is-sofferenza ta' ħut il-Maltin, imma ta' mhuwija minn nef. Ara, pass, mela, l-ewwel net probabbli veru, dak li qed tgħid, probabbli ħafna, għas-sempliċi raġuni li d-dinja kbira, Malta żgħira, suq miftuħ, il-flus tad-dinja kollha jgħaddu minn Malta. Jiġifieri per prinċipju naqbel miegħek. Però ma nissottovalutawx kemm aħna kapaċi għal-kriminalità aħna l-Maltin stess, ġifieri, kemm nipparteċipaw fil-kriminalità aħna l-Maltin stess. Aħna nafu li f'dal pajjiż għaw people flows ta' traffikar tan-nies, in-nies jitlu, in-nies joħorġu, xi ħadd iċaqlaqhom. Neskludu li jkun hemm xi Malti involuti fihom dawn l-affarijiet, jien ma neskludijiex. Aħna nafu li Malta stess għandna nies li huma sanzjonati mill-Istati Uniti, ġifieri l-Istati Uniti qalulek dal-bniedem tmissux. Issa ħaddi li ġili jsiru għal raġunijiet politiċi u ideoloġiċi dawn l-affarijiet, granted, imma ħafna drabi ma tantxu sinjal sabiħ li l-Istati Uniti jgħidu xi ħaġa hekk dwarek. Jiġifieri ma neskludux il-fatt li għandna wkoll kriminalità u kriminalità finanzjarja homegrown f'pajjiżna, jiġifieri. Però il-probabilità hija li huwa persentaġġ żgħir, kontrastata. Però persentaġġ relattivament iżgħar probabbli, għax ovvjament jenżommu f'maħda dana ħadd ma jżomm teli preċiż, ħadd ma jżomm kontijiet disponibbli għal pubbliku eżatti. M'hemmx ledger. X'imkien ikun hemm ledger għax anki dawn in-nies iżommu l-kontijiet tagħhom u jaf ikun jżommuhom b'ħafna reqqa. Ġifieri x'imkien jeżisti, imma mhux qiegħed disponibbli għalik fil-pubbliku bla dubju ta' xejn, jiġifieri. Imma issa ħankun tikka moralistiku, jiġifieri. Il-kriminalità finanzjarja hija waħda minn dawk l-isfidi bħal bidla fil-klima, illi ma nistawx nattakkawhom parrokjalment, with localism. Hija waħda minn dawk l-isfidi li bil-fors teżiġi l-internazzjonaliżmu. Għaliex? Għaliex inti, il-kriminal, mhux ħajqgħod jgħid, jiena dil-lira ħażina li għamil ta' Malta, jew l-Italja, jew l-Brażil. Ħaħalli hemmhekk, il-kriminal l-interess tiegħu li dik il-lira tiġri mad-dinja kollha u iktar ma tiġri inqas tinqabad. Iġveri din hija xi ħaġa li jew kulħadd ħajamel il-biċċa tiegħu, which is easier said than done, jew inkella bil-fors ħatfalli. U allura jiena jidir li Malta bħal kull pajjiż ieħor fid-dinja għandha obbligu morali għaliex il-ħsara tista' sseħħ kullimkien. U jekk ma ngħinux xulxin jirbħu kriminali, kif ħafna drabi jiġri. Jiena li qed nipprova nfittex huwa spiex ta' minħabba li Malta għandna ħafna minn dan amoral familism. Familjalism. Konna tkellimna dwar fuq Albert Bell, kienet tikteb dwar Daphne di. Speċjali aħna jinteressana primarjament minn nfusna u mill-familja tagħna, dejjem meta nkun qed nipprova nasal għal-fejn għandna nagħmlu xi ħaġa u nipprova nkun qed nappella, it's the salesman in me. Il-pusher illi l-libnek bieħlu l-eroina u kissirlu ħajtu, għala lira minna dik l-eroina, u ma marċ jgħid l-bank isma diqlajta mill-eroina, l-bank għallu tinkwetax, għandi, nużaw l-eżempju klassiku, car wash, jiġifieri, ħsilta 20 karozza minn hemmhekk ġew, għalhekk lajthom dawk il-flus, jiġifieri. Dik hija kriminalità finanzjarja, dak huwa ħasil tal-flus. Jiġifieri inti kull kriminal li qed jaqla lira minn fuq darek finalment billi jagħtik bis-sieq, qiegħed jagħmel il-kriminalità finanzjarja fil-proċess. Ġifieri jekk inti dawn l-affarijiet jinkwetawk u ma tridhomx iseħħu lilek jew lil lilek u l-familja tiegħek, allura fl-interess tiegħek illi l-ġlieda kontra kriminalità finanzjarja tkun effettiva. Isma' mistoqsija importanti marbuta mal-idea tal-car wash, inti Breaking Bad rajtu? Breaking Bad, vera rajt ftit minnu, pero naf li jaħslu l-flus tramite, Iva, naf. Tramite l-car wash. Ġiri rajt vera ftit, kif tista' vera ftit Breaking Bad? Iva, l-għeni. Breaking Bad. Wasal fil-bidunet meta ikun hemm dak tal-platt miksura u fil-bidu li kif kienet ikollu xi ħadd imprisoned fid-dar tiegħu. U jkun hemm dik fil-bidu 3 episode 1 dak 2 3. L-ewwel darba li joqtol lil xi ħadd. U qed kemm hu tajjeb da show. Imma kemm hu intens qed mhux ħanqod nara qabel norqod jiġifieri qed nara xi ħaġa oħra. Ma pereżempju nispiċċa nara l-10 seasons ta' Friends hekk xi ħaġa vera Actually Friends huwa aħjar milli they're given credit for. It's a very clever show. Naħseb l-aħjar light show li qatt rajt kien
ta' family, modern family. Modern Family tajjeb ħafna u hemm Sofia Vergara fih ukoll, ġver, which is a positive. Yes, which is definitely Positive. an upside. Big positive. Yeah, so where were we? Sofia Vergara tends to ruin my focus. The grey list. Cool, so, xint labna biex namlu biex ninqalaw minn il-grey list u għansi qabelek Bernard Grek kien għalli fit minn 3 xhur jaqlana minn il-grey list, is that possible? Le. It's not viable? I mean, imnalla ma konċet nixrob il-kafe dak il-ħin għax konna għamil straġi u għajt minn fuq is-siġġu mal-li smajt, it's absurd. Hija assurda. Non-tenable? It's an absurd statement. It is an absurd statement. Alright, ma realistikament, xtalbuna li rridu namlu? Nibdew pass. Ġara qabel mu għasanna fuq il-grey list, għax importanti. Faqa. Qabel l-FATF kienem l-analizi ta' dak li jgħidu l-Manival. Issa, aħna ftitilu semmejna l-FATF huwa isu il-mamma, l-organizzazzjoni ta' fuq net li toħroġ ir-rikmandazzjonijiet. Taħt l-FATF, mbagħad f'kull reġjun tad-dinja ikun hemm ir-regional body. Ir-regional body tan-naħa tagħna tal-Ewropa huwa dak li jgħidulu il-Manival. Issa il-Manival fuq ċiklu 4-5 snin idur il-pajjiżi kollha li jaqgħu taħtu u jevaluhom u jagħmel rapport fuqhom. Malta ġi ċ-ċiklu tal-Manival 2019-2020, ġew Malta u dawna kitbu rapport dettaljatissimu dwar Malta, xi 100 paġna jiġifieri, u dan rapport huwa eċċellenti. Eċċellenti, nirrikmandah li jaraw anke nies li mhumiex tekniċi fid-dinja, huwa veri rapport eċċellenti. Mbagħad ilna l-ħol aħal nżiduh mal. Kompjaċere. Issa, dan rapport tal-Manival identifika b'mod pratikament xjentifiku il-problemi kollha li kienaw f'Malta fejn għandu x'jaqsam il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus. U semma diversi affarijiet, semma li presekuzzjonijiet ma konniex namlu, semma li l-autoritajiet tagħna ma kienux attrezzati tajjeb, il-pulizija ma kienux b'saħħithom biżejjed, għallilna li liġijiet ma kienux ħżiena, ma kienux perfetti, ma kienux ħżiena, ġi mhux problema legalistika kellna problema fl-infurzar. U dan rapport għal isma' ma mortux tajjeb. U ħanerġgħu niġu fi żmien sena biex naraw jekk irranġajtux l-affarijiet. U by the way, meta jagħmlu hekk ukoll jafżaw lill FATF jgħidulhom uj, da ma marrux tajjeb, ħarsu li għamint ukoll. Għaddiet is-sena, reġa' ġie l-Manival u l-Manival qal tajjeb, kemm għamiltu riformi. Kelkom l-FIAU kienu forsi żewġ tużana kemm żittu impjegati. Kemm żiedu fil-fatt effettivament? Illum il-ġurnata qegħdin xi 100, at that point in time ma niftakarx eżatt, jiġifieri ma kienu diġà bdew jikbru u vera ingħataw budget ħafna ħjar, resorsi ħafna ħjar, hemm ħafna nies ġol FIAU illi they put their heart and soul into it u li jaħdmu sew jiġifieri. Ħankunu ċari sewwa. Issa. Ġara. Il-Manival kemm ilu dan 2019 qed ngħidu xejn. Issa dana il-rapport mbagħad il-follow-up sar 2021 dis-sena jiġifieri nagħlaq il-follow-up. U fil-follow-up konna morna tajjeb tal-Manival. Imbagħad ftit wara però kien imiss dik li jgħidu għall-plenarja tal-FATF il-mamma jieħdu deċiżjoni tagħhom li tittieħed indipendentement mir-regional body. U l-FATF hemmhekk u ħafna nies ġew blindsided għaliex ma stennejniex peress konna morna tajjeb fil-Manival, hemm raġuni ultra tekniċi li mhux ħanidħol fihom. Imma hemmhekk weħilna mal-FATF u ġejna grejn. Għandi mistoqsija biex ma naslu sal-punt ma speċa biex kollox ikun naqra aktar hemm ħafna informazzjoni fiha di. X'inti għad li l-problema kienet l-ixu kienet ir-riforma, l-ixu kienet l-infurzar, però għat li meta ġequ lura u ma qalu speċa għaluna proset kemm għamiltu riformi. Numru ta' prosekuzzjonijiet kienu infetħu għalkemm għadna rridu biex. Riformi fl-infurzar. Riformi varji, ġifiri l-għonet li tatrezza ħjar regolaturi. Kien hemm xi riformi żgħar legalistiċi li kien hemm bżonn li jsiru illi saru b'mod ċeleri, ġifiri. U anke li inti turi li jisma' tibda tipprosekwixxi u tagħmel dal-affarijiet. U l-Manival kien sodisfatt.
L-FATF le, u l-FATF, differenza kbira bejn l-FATF u l-Manival hija di. Il-Manival huwa pjuttost trasparenti. Joħroġ rapport dettaljatissimu u tista' taqra u tifhem ir-raġunamenti kollha tagħhom. L-FATF jitkellem għall-gvern u l-pubbliku ma jgħidlux wisq. Jiġifieri inti meta tara l-entry tagħna nibgħatilkom il-ħolqa wkoll, meta tara l-entry ta' Malta fuq il-grey list, jiġifieri hemm żewġ paragrafi. U dal-paragrafi mhux illi jagħtu xi laħam u sustanza kbira. Fil-fatt għandna niġu kritikati fuq ħanejdu żewġ jew tliet affarijiet għax trej minnhom huwa relatati ma' xulxin. L-ewwel qed jgħidulna intom Malta l-infurzar tagħhom fejn għandu x'jaqsam l-evażjoni fiskali, number one, u l-kollaborazzjoni bejn l-awtoritajiet biex tipprosekwixxu l-evażjoni fiskali, sewa, taħwit fit-taxxi, mhuwiex tajjeb. Għalfejn interessom daqshekk it-taħwit fit-taxxi tagħna. Dak mhuwiex dimensjoni parrokjali biex. Mistoqsija tajba ħafna, mela, nibdew, mela l-ewwel xogħol l-introjtu jew dak li wieħed iżomm fideh mill-evażjoni fiskali huwa meqjus ukoll bħala ħasil ta' flus. Grey money mbagħad. Iva, it's still dirty money. Jiġi perċe. Hawn min jgħid li hawn min jarħa kontroversjali lil ħaġa, hawn min jgħid li l-proceeds tal-evażjoni fiskali għandhom jiġu trattati bħala xi ħaġa sui generis bħala kategorija differenti, però whether we like it or not, dikija kif jiġu. Qabli huma trattati speċta bħala flus fil-black market, għax dawn bat eventualment ma dex kontroll fejn ħajmorru. It's still considered to be dirty money, jiġifieri, fine. It has a lot of potential for that għax you can't monitor it. Għax la darba inti ma qiegħda fl-ebda leġer pubbliku ma tafx. Issa, ma ninsewx illi Malta, aħna rridu nieqfu naħsbu dwar Malta, għaw min jaħseb li Malta hija ċentru tal-univers, ma min ukoll jaħseb li Malta hija xi rokna minsija tal-univers li ħadd ma jinduna xejn xed jiġri hawnhekk. Irridu nieqfu naħsbu li Malta it is off the radar. Illum il-ġurnata Malta pajjiż tal-Unjoni Ewropea, kull ma jiġri hawnhekk it reverberates throughout Europe, jiġifieri. U Malta huwa pajjiż li ekonomikament kiber ħafna li jiġifieri dak li jkun jinnotak. U Malta jgħaddu minna ħafna flows ta' flus li jitlu minn barra u jmorru x'imkien ieħor. Ikun hawn flows notevoli ta' flus li jgħaddu mill-pajjiż, jiġifieri. Allura inti għandek impatt fuq l-ekonomija internazzjonali jekk inti tiftakar xedna l-ewwel il-ġlieda kontra l-kriminalità finanzjarja, issa katina jekk tinkisirlek biċċa, jiġifieri tinkiser kollha. Dan aħna skont l-FATF konna qisna biċċa mill-katina li miksura. U it gathers attention, għax għal-kemm aħna ġeografikament żgħar, l-ekonomija tagħna at some stage kienet qiegħda tikber ukoll, jiġifieri jinnotawk. Jiġifieri. And people are paying attention. Konna l-iktar ekonomija li tikber brata maġla fl-Ewropa. Fil-West kena għadun ċerto punto taħt l-amministrazzjoni ta' Muscat kont tara figuri tipo 6%, 7%, isek tara a developing nation, jiġifieri li f'pajjiż fil-West ma tantx għadek tara dak it-tip ta' growth rate 6-7% rata straordinarja jiġifieri. Jiġifieri huma qalulna li kellna problemi kif nittrattaw l-evażjoni fiskali. L-evażjoni fiskali. U fuq livell ta' xejn tekniku l-kollaborazzjoni bejn l-awtoritajiet biex jagħmlu prosecutions aħjar, jiskambjaw l-informazzjoni bejnietom. Eżatt, hemm iktar dettall ta' xi tfisser din il-nuqqas ta' kollaborazzjoni, xi ġifieri kif pereżempju kellek l-FIU li mhux tikkollabora mal-pulizija, li mhux tikkollabora mal-MFSA. Li forsi jkun mhux qed tikkollabora, xi tfisser x'tista' tfisser. Mhux neċessarjament tfisser ma jgħinux ma jitkellmux jew inkella li qegħdin jitfu spokes in the wheel. Jekk hemm ineffiċjenza pereżempju. Imma li ma jkunux qegħdin neċessarjament jiskambjaw l-informazzjoni biżejjed, jinformaw biżejjed il-xulxin biex jippreparaw il-każijiet u daw it-tip ta' affarijiet. Imma mbagħad apparti dax, di li sibt vera interessanti jien għax ngħidu kif inhi li Malta għaw riskju ta' evażjoni fiskali u kultura anki fost il-popolazzjoni ġenerali pjuttost ħażina ta' tax compliance huwa ben saput. Allura forsi wieħed jista' jiddaċċi postare. It-tieni waħda però kienet illi aħna Malta skont l-FATF il-beneficial ownership register tagħna u ħan nispjega x'inhu ma kienx tajjeb biżejjed. Issa biex nispjega l-udjenza x'inhu l-beneficial ownership register. Inti meta toħloq kumpanija tmur il-Malta Business Registry, l-MBR, toħloq il-kumpanija jkun hemm l-isem tal-kumpanija fuq ir-reġistru. Fil-passat ma l-isem tal-kumpanija kont issib l-isem tax-shareholder. Issa x'kien jiġi dak kien ikun ħafna abbuż fejn nies jippruvaw jaħbu ta' min vera l-kumpanija. Allura da daħlu liġijiet li inti obbligawk li mhux biss tindika minnu ix-shareholder tal-kumpanija,
Imma li inti tindika wkoll min huwa dak li jgħidu il-UBO, il-beneficial owner, min l-uman li at the end of the day il-kumpanija hija verament tiegħu. U dan kienu daħlu liġijiet fir-reġjun tagħna kienu immexxija mill-Unjoni Ewropea implementati jew Malta jiġifieri biex inti jkollok dan il-Register of Beneficial Owners. Imma il-ħaġa di, il-Register of Beneficial Owners ta' Malta, sa fejn nafu aħna, mhux partikolarment ħażin, huwa pjuttost one, jeżisti, ħafna pajjiżi m'għandhomx. Ħafna pajjiżi fl-Ewropa m'għandhomx? Il-pajjiżi Ewropej obbligati li jkollhom, però mhux kollha għandhom wieħed ugwalment aċċessibbli jew effikaċi jiġifieri. U ħafna pajjiżi oħrajn, u tinsix li FATF jara d-dinja kollha mhux l-Ewropa biss, ħafna pajjiżi oħrajn sempliċement m'għandhomx. Jiġifieri anki stati tal-Istati Uniti. Li m'għandhomx dal-reġistru ta' Jiġifieri inti meta ovvjament imbagħad meta wieħed jara ir-raġunijiet li jingħataw illa ġejna grey listing huwa kważi uman li wieħed jgħid forsi hemm raġunijiet oħrajn. Jiġifieri. X'taħseb li jimmotiva speċa din this prescription in particular? Ara, jiena l-opposta komplottista jdejquni ħafna l-conspiracy theorists u l-komplottisti, però ħankun mini komplottista għal-minuta jew tnejn. Baxxu d-dawlek ġobkom, xalu t-tens. Tistaw tamlu li dak il-leħen oħxon li jgħamlu jpoġġu kwara ġie ġawek, ġifiri. Mela, possibli? Le. Kienet tkun bomba, Mela, tisma' ħafna teoriji. U jista' jkun illi xejn huwa minnu. Imma nafu illi il-pajjiżi tal-West għandhom bil bejniethom illi daħlu rata ta' taxxa minima universali ta' 15% li tkun iżjed baxxa mill-5% li tista' toħroġ minn Malta. Allura jkun hawn min jgħidlek li jisma' forsi il-grey listing seta' kien imbuttatura lejn Malta biex nikkollaboraw ma' dal-proġett. Għaw min jgħidlek li l-Istati Uniti jridu ma' Malta dak li jgħidu l-Status of Forces Agreement li huwa agreement speċjali jirrikonoxxi drittijiet tal-Forzi Armati Amerikani fil-pajjiż. U aħna jgħidulek li tajnihom x'jifmu li ħanatulhom dal-agreement kienu ilhom għalih isusu warah 20 sena, u mbagħad aħna f'daqqa waħda fl-aħħar minuta ddilhom le dawn ma ħadux pjaċir u tefonna b'santa fir-roti. Jista' jkun. At the same time mbagħad li rridu nirrikonoxxu huwa dan. Vera li fil-ġeopolitika għandek bir ta' xfafar u pool ta' xarkijiet, pero realtà hija di li Malta fejn tidħol il-kriminalità finanzjar minn kelli vera aħna żgħar għan numru ta' snin konna din punching above our weight. Jiġifieri l-iskan taf tkun xaġa punching above our weight b'mod ħażin. Kun ċar, jiġifieri mhux mod tajjeb. L-ambizzjoni speċa favorita. An aspirational element, ġifieri. Malta għaċ-ċokontana is-sensiela ta' skandli u ta' kriminalità u ta' allegazzjonijiet sostantivi mlaħmin li rajna kienu kbar ħafna. U aħna f'dal pajjiż kellna sitwazzjonijiet li they are beyond belief li inti jkollok ministri u nies li huma senior ħafna fil-politika illi jinqabdu black and white bi strutturi offshore ta' segretezza inużwali, jiġifieri, u l-pajjiż jibqa' miexi isu qatt ma kien xejn u laqqas isu jkun hemm l-istennija ta' affarijiet bażiċi laqas nsemmi investigazzjonijiet ta' riżenji per prudenza, for good manners, pratikament rispett lej min eleġġik, jiġifieri. Il-kunċett ta' deċenza forsi. Li inti tgħid isma' jiena ninnega dak li qed jintqal dwari, però per prudenza ħan ir-riżenja sa ma niddilja magħhom dal-affarijiet. Laqqas il-bażiku u hekk ma kien hawn jiġifieri u kien waħda f'waħda niftakru mill-Oxwis, jiġifieri aħna kellna xi spejt ta' 5-6 car bombings jiġifieri f'nofs l-imsida u affarijiet hekk, ġifieri mhumiex affarijiet li għandna naċċettawhom bħala normali, dawn huma flashing red lights fuq il-pajjiż. F'tem ta' 25 sena l-Sfinx u tip ta' tjubija li ġalek tal-qalba fissaru sinonimi minn ħanud daqstikka ġewwa l-fgura għal 40 pastizzerija f'kull rokna tal-arċipilgu Malti. U issa li waslu l-festini tal-miliet irrekorru l-istabilment l-aktar viċin tagħkom tal-Sfinx biex jaqdukom fil-catering kollu fuq kollox joħorġukom ta' nies. Kif jien li rrid ngħidu għada,
jekk forsi il-forzi kbar ġeopolitiċi tad-dinja għal xi raġuni ma kellhomx grazzja magħna u kellhom stallet u rridu jdaħluhulna, jekk forsi kien hekk, aħna kellna l-armatura, nżajna l-armatura, mbagħad nżajna l-boxers u qed dak l-istallett tagħmel li trid bih. Jekk dak huwa l-każ. Charles, ma nafx jekk fimtek sew biex inkun ċert li fimt jiena. Malta kienet topponi l-harmonization of taxation mal-Ingilterra, mal-United Kingdom. So ovvjament UK ma diġ parti wara Brexit ma diġ parti mill-EU. Allora inti tajt isu li l-FATF isaltatna l-imbottatura biex mbaxxu rasna u najdu OK għal-harmonization of taxation. Ħankun ċar, kategoriku. ħalli nkun ċar, kategoriku u preċiż. Li qed ngħid huwa dan. Ir-raġunijiet stated tal-FATF il-għala ġejna grey listed, waħda minnhom semi-konvinċenti. L-oħra mhux. Di natura wieħed jgħid forsi hemm iżjed li aħna fil-pubbliku ma nafux. Issa, tinsewx l-FATF kull ma jagħtina żewġ paragrafi. Skjetti, żewġ paragrafi. Ma rridx ngħid però qed ngħid dawn huma suspetti naturali li wieħed jista' jqum, però ma rridx ngħid li dak huwa l-każ, ħankunu ċari. Jiena din narrattiva li spiex ta' l-Amerika kellhom l-anżita partikolari magħna ma tinżilix. Jiena naċċetta ħafna l-fatt li l-Amerika hija spiex ta' kull pulzir ta' seta ġeopolitika li tista' taħtaf ħataħtfu, dejjem hemm dak il-potenzjal, speċta dejjem qed tfittex dak il-potenzjal, it's like a lion on the prowl. U aħna konna qisna dik iċ-ċerfa li għamilniha priża faċli. Li ngħid huwa da li kieku vera kien hemm miljun li jrid jaħtafna, aħna li l-jum flok ġrejna l-bot minnu, poġġejna indlikna bil-barbecue sauce. Jiġifieri, li jekk hemm miljun, però ma rridx ngħid illi neċessarjament kien hemm miljun, għax aħna konna l-iljuni tagħna kienu homegrown u il-wildebeest li kien jiġri warah kien il-poplu Malti. L-Iljuni tagħna kienu homegrown? L-Iljuni tagħna, il-kriminali tagħna. L-Iljuni u l-Amerikani li speċa daw dejjem qed jippruvaw isibu naqra iktar leverage. Sound got lost in the translation of the analogy. David Attenborough. Daħħa kont qed nara x'ismu fuq David Attenborough għax kemm qalaw lu ħaram minn kien. Jiena kull ma rrid ngħid huwa dan. Aħna Malta, we made it very easy to criticize us. And the criticism could be grounded in very legitimate means. Very legitimate grounds. U jista' jkun ukoll l-ispiex ta' immaġna inti tkun wieħed minn daw li rid jagħmel l-analiżi u rakkomandazzjonijiet tal-FATF u taf li jeżisti dan ir-reġistru. Taf li s-sitwazzjoni f'dan il-pajjiż hija pjuttost opaka għax inti għandek spiex ta' l-iktar nies għolja fil-ġerarkija politika li qabli kellhom x'jaqsmu mal-kriminalità li inti supposta tiġġieled kontrija. Fl-istess ħin kienu l-iktar nies li kienu daħlu negozji kbar fil-pajjiż minn swieq riskjużi li wkoll mbagħad ħantlu fiha. Aktar minn hekk naf pereżempju kellek konna qed nagħtu l-liċenzji għandna l-bankiera Iranjani mfittxija għax kienu qed jiksru sanzjonijiet. Biex taf li għandek din l-ekosistema ta' li qed tiġi mistura mis-setat politiċi tal-pajjiż. Taf li jeżisti dar reġistru, tajt ismu forsi dar reġistru jista' jkun biċċa evidenza biex nifhmu xi ħaġa x'kazz fuq dan il-pajjiż u tagħmel din ir-rakkomandazzjoni biex inti tkun tista' tibni naqra iktar ta' stampa ċara. Nifhmu l-punt John, però ir-realtà li jekk hemm preskrizzjoni waħda li dal-pajjiż għandu bżonn biex vera jiġġielida l-kriminalità finanzjarja mhijiex iżjed proċeduri, iżjed reġistri, iżjed paperwork. Paperwork għandna ħafna. Il-Maltin huma kings tal-paperwork. Meta tara l-klijenti tagħna ossessjonati bil-paperwork għax il-paperwork huwa self-defense mechanism tagħhom. Li għandna bżonn fil-pajjiż huwa ħafna iżjed infurzar. U għandna bżonn infurzar li ma jħares lejlu ċuħ. U r-realtà li storikament u f'dan il-qasam, ġifieri, infurzar kien hemm ftit li xejn. Close to zero, jiġifieri il-biraħ sejtni biex forsi nagħtik eżempju ta' xi każ straordinarju ta' xi arrest u prosekuzzjoni Malta, jiġifieri risposta tiegħi m'għandix. Għaliex il-pajjiż ma kellux l-attrezzatura biex jinforza kif suppost. Jiġifieri nibdew mill-bażiku. Sa ftit snin ilu l-FIU kien
Tiżjed minn tużana nies, jiġifieri, sa tant l-ekonomija kienet kibret ħafna u kienet saret ħafna iżjed riskjuża minħabba diversi fatturi. Hemm garanzija li jekk hija dik il-mistoqsija kważi naqra tanginċik. Però għalfejn taħseb li hija stqarrija redikola ta' Bernard Grech li jistara li Nibdew mill-bażiku. Naraw the closest analog għal Malta, jiġifieri l-iktar Malta kienet l-ewwel darba li pajjiż membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea sapruħu fuq il-Grey List fl-istorja. Qatt ma ġrat qabel. Issa, però qabel kienu sabu ruħhom fuq il-Grey List Iceland, l-Iżlanda. Issa l-Iżlanda illi mill-li nafjena l-iskandli tagħhom ma kienu xejn komparati kellhom skandli serji jiġifieri, ma nasibx li kienu. Huwa wkoll kellhom in-nies il-Prim Ministru kien inqabad xi kontijiet il-Panama jew xi strutturi żgur li kellhom. Kien hemm protesti enormissimi u kien irreżenja jiġifieri. Issa l-Iżlanda daħlet u ħarġet mill-Grey List 50 iżjed minn sena. Jiġifieri jien ma nafx kif aħna. Impatt fuq l-ekonomija tagħha il-fatt li kienet grey listed? Ifimni, kien hemm impatti simili ma dawk li qegħdin naraw Malta, però bid-differenza li I would say li l-Iżlanda l-kemm hemm xi servizzi internazzjonali, l-Iżlanda hija kif npoġġeha l-Iżlanda kemm hemm 400,000 ruħ ġo pajjiż enormi. Jiġifieri, l-Iżlanda għandu riżorsi u ekonomija differenti ħafna minn tagħna. L-ekonomija tagħna hija dipendentissima fuq ir-reputazzjoni tagħna. Fier impatti kien hemm fuq l-Iżlanda, però m'għandix nassumu u iva l-Iżlanda b'xi mod jew ieħor they muddle their way through. Ma jfissirx li huma ħafna iktar self-sufficient, għandhom ħafna iktar riżorsi naturali. Xejdu la anthropo country Malta, jiġifieri Malta huwa pajjiż fejn inti jiġu l-flus minn barra jitlu ġo fiha jmorru x'imkien ieħor għandi dipendenti ħafna fuq il-good name tagħna, fuq il-good brand tagħna, jiġifieri. Issa, Iżlanda daħlu ħarġu fi żmien sena. Issa Malta, sewwa, meta jien nisma' 3 xhur, l-ewwel xogħol aħna ħankunu iżjed bravi mill-Iżlanda b'4 darbiet, sewwa mhux btikka, b'4 darbiet iżjed, okay? Diġà jiena nara nkun xettiku, apparti minn hekk il-plenarji tal-FATF fejn tittieħed id-deċiżjoni isaħħu 3 darbi f'sena u jkunu xi 4 months apart. Jiġifieri tinsertalek il-kalendarju favorik ukoll. It is an absurd statement. U ma naħsbu ma nimmaġinawx li sempliċement ħajkun hemm kieku mirakolosament jiġifieri il-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni illum ma nimmaġinawx illi minħabba fek ir-reputazzjoni tagħna u l-perception tagħna fajnej il-korp internazzjonali f'daqqa waħda sejra tissaffa minn kull dnub u tiġi imġedda daqs kieku xi ħaġa ġdida, jiġifieri ma niddelludux ruħna. There's a long road ahead. U la darba daw l-istruzzjonijiet aħna nsegwhom u nilqgħu spiex ta' il-pariri tal-FATF u nwettquhom daw ir-riformi, dan il-reġistru nġeddu, eċetera. Hemm garanzija li ħaninqalgħu minn fuq il-lista jew jafu jgħidulna dik kienet l-ewwel fażi, issa hemm round 2. Jekk aħna nagħtuhom is-serħan tal-moħħ u niddimostraw li dak li riedu għadempit, we did it, sewa, noħorġu mill-Grey List, ġifiri il-pajzi joħorġu mill-Grey List. Li forsi pajzi li kollom problemi endemiċi enormi, ġifiri, imma l-pajzi joħorġu mill-Grey List, ġifiri maħnissen kunu fil-Grey List tal-dejjem. Issa kux ħandumu sena, sentej, realtà li ma nafx, ġifiri, ma nafx. Pero qiegħed fil-qafas ta' dak il-komunità jkollok ħafna taħdiet naħseb kull jum. Ma minix plugged in fl-entitajiet governativi, tinsi xina konsulent privat, jiena jkolli x'taqsam u nara d-dinja mill-perspettiva tal-privat. L-attitudni tal-professjonisti spiex ta' hija niġbdu ħabel wieħed ħalli noħorġu mill-Grey List jew hija żob xamlulna kif ħanostru daw il-miljuni li tħallas cash għalihom. Il-professjonisti fil-maġġor parti tagħhom jiġifieri. Jew almenu ħanejtek, il-professjonisti li jitkellmu miegħi li forsi huma a self-selecting group huma interessati li ma jiġux abbużati mill-kriminali finanzjarjament, jifmu reputational risk, jifmu il-potenzjali konsekwenzi regolatorji għax issa l-FIU sar ħafna iżjed strett u jimponi ħafna iżjed, jiġifieri.
Ġifieri ħafna nies ir-realtà huma fil-għodu jitlu biex jagħmlu xogħolhom u m'għandhom ebda interess partikolari li jgħinu l-kriminali. Ġifieri inti il-professjonisti huma mejtin biex noħorġu biha minna il-grey list u kemm jista' jkun jixtiequ jdumu l-inqas possibbli. Ħaġa minn hawn id-dinja. Ovvjament, il-grey list qed ngħidu li il-compliance żdiedet, kellha tiżdied biex nikkumbattu spiex ta' dan l-status li din ovvjament iġib problemi ta' frustrazzjoni dewmin nassumi flus u kollax il-bank di biex tipproċessa l-bank account. Tiswa l-flus u fl-aħħar mill-aħħar dawk il-flus ħallasom il-klient. Ovvjament nasab ħajkun hawn problema ta' tnaqqis ta' foreign direct investment. Aktar minn hekk, x'tib ta' problemi oħrajn għandna nistennew xem fuq ix-xefaq jistennina? Jiena l-iktar ħaġa li tbeżżani huwa l-opportunity cost. Jiġifieri fil-boards tad-dinja fejn nies jieħdu deċiżjonijiet ta' fejn se jinvestu, fejn se jiftu negozju, fejn se jiftu kumpanija. U sfortunatament fil-fema tiegħi ngħixu f'dinja fej it is the private sector which has the pick of choices, huwa s-settur privat illi għandu il-buyer's market, ħanejtek. Inta disgrazzjatament? Iva ta' ek nemmen, jiġifieri, u nispjega ħammorru tikka filosofiċi, ħammorru tikka filosofiċi, minix komunist. Però ħankunu tikka, emmin probabli umbrani, għaxedni kif għut minn sabi, jiġifieri. Li għat li mentix komunist? Appena għetta dik, jiġifieri, tlifċa xerti bi. Mistanno simpatiċi, ma le, però ħankun serju għal-minuta. Nejxu f'dinja fej settur privat għandu poter enormi, jiġifieri. U nejxu f'dinja fej għanna corporations, kumpaniji li huma ikbar u iżjeb saħħithom minn pajjiż. Dikka tista' toħloq ċerta problemi, għaliex inti il-pajjiż jekk ikun pajjiż demokratiku jiġbed il-leġittimazzija tiegħu mill-leħen tal-poplu, għandu ċerta awtorità morali ħanejtu hekk. Mentre l-kumpanija privata għandha biss l-interess tal-profitti. Allora, ovvjament tista' toħloq ċerta problemi dik is-sitwazzjoni. Però ejja ma nkunux filosofiċi fuq dal-punt kun vera prattiku. Fil-boardrooms tad-dinja ipoġġu id-diretturi u jgħidu irridu niftu kumpanija, irridu nġibu liċenzja, irridu nagħu fejn ħanamluh dan negozju, fejn jaqblilna li nagħmluh u dawn jiftħu il-mappa tad-dinja isa menju u jgħidu f'dal pajjiż jew dal-pajjiż. Malta għal numru ta' snin kellna proposal sabiħa li għam dan nies. Konna ngħidulhom isma' Malta pajjiż stabbli, demokratiku, in-nies jitkellmu l-Ingliż, ben edukati, it-taxxi huma baxxi, l-ispejjeż mhux għolin u by the way, membri tal-Unjoni Ewropea niftħulek iċ-ċavetta għas-swieq Ewropej. U dan l-statement huwa preludju perfett għal parti li jmiss, imma qabel ma ngħaddu għal parti li jmiss, ħanaqtaw il-reklam u jenu ħanħandu grok. Tajjeb. Cheers. Il-filu l-Helsin skont Manuel Dimek se tittella bejn is-26 ta' Novembru u 13 ta' Diċembru fil-ħabs militari antik ta' Kordin. Direzzjoni u kitba ta' Viktor Jakono b'mużika u direzzjoni mużikali ta' Chris Piteri. Iksbu l-biljetti tagħkom minn teatrumalta.org.mt. Mela, it-tieni parti ta' taħdida tagħna ħanabdu naqra il-ġrajja ekonomika tal-poplu Malti jew il-ġrajja tal-ekonomija ta' Malta li jiena sejjaħtilha wara taħdida tagħna. Imxenqa għar-riskju. Inti kellek verżjoni bl-Ingliż tagħha? Jiena bl-Ingliż qed running after risk. Running after risk. Però inti qed lusting for risk li oġbitni iżjed. U f'ċerta sens naħseb kważi tiddeskrivi aħjar dak li fir-realtà ġara. Nitkellmu dwar l-istorja. Jiena attualment nsejħilha il-veru storja ta' Malta li l-poplu Malta ħadd ma jirrakkuntaħielu. Fis-sens aħna nisimgħu ħafna dwar l-indipendenza u t-tieni gwerra dinjija u dawn l-affarijiet. Imma ir-realtajiet li sawru l-preżent tagħna ma tantx nisimgħu dwarhom. U l-istorja hija di. Malta kien ilu deċenji jiflowtja fid-diskors politiku tagħna il-kunċett li Malta issir ċentru tas-servizzi finanzjarji. Jiġifieri pajjiż illi fih inti tista' tiftaħ il-negozju tiegħek, tapproċċa pajjiżi oħrajn, tiġbed il-flus minn barra, tibgħothom post ieħor tagħmel dan tip ta' affarijiet. Issa, oriġinarjament jiġifieri anke quddiem Mintoff kienu ġew dal-idea, imma Mintoff ma kienx irid isegwiha.
X'raġuni kien jagħti għalfejn ma kienx jixtieq isegwihom? Ir-realtà hi li ma nafx l-istorja f'dak il-livell, jiġifieri. Intuittivament nimmaġina li forsi kien hemm perċezzjoni li kien kmieni wisq għal pajjiż jew inkella nuqqas ta' kompatibilità forsi ma' l-ideoloġija tal-gvern ta' dak iż-żmien, jiġifieri. Però id-diskussjoni kienet teżisti. Mbagħad l-affarijiet bdew jimxu l-qudiem, jew bdew jimxu ħanejtek meta tal-Gvern Nazzjonalista tan-1987 ta' Edison Academy, jiġifieri. U hemmhekk bdew numru ta' riformi li kienu ippjanati biex lil pajjiż impoġġuh f'pożizzjoni li jista' jkun a financial center. U hemmhekk intħoloq il-Malta International Business Authority, illi kien il-prekursur tal-Malta Financial Services Authority, jiġifieri, u din l-entità xogħla kien illi tiġbed u tirregola l-investiment minn barra. L-imsnin qed ngħidu daw? Dan qed ngħidu lejn l-aħħar ta' tmenijiet, jiġifieri. Taħt amministrazzjoni nazzjonalista ta' Edison Academy, jiġifieri. Però, u din importanti, by that time, sa dak iż-żmien, il-Partit Laburista kien grosso modo on board ma daw l-efforts. Ġidi ma kienx xi ħaġa li l-Partit Laburista ha fatto troppe storje dwar jew li iġġilida jew issila tgħidilli l-istorja hi li Lino Spiteri kien ġab lil Mintoff on board ma daw il-proġetti, però minix insider ġifieri taħdux f'Anġelu dik. Però li huwa kanoniku huwa illi il-Partit Laburista ma kienx aġġezzjonat għat-trasformazzjoni ta' Malta f'ċentru ta' servizzi finanzjari fil-fatt il-liġijiet li daħlu matul medda ta' snin jiġifieri fil-pajjiż kienu grosso modo jgħaddu unanimament jiġifieri ma kien paċifiku is-suġġett. Issa, Malta kien bdiet tatrezza ruħha legalment jiġifieri biex ikollha l-istrutturi li hemm bżonn biex inti jkun jista' jkollok settur finanzjarju jiġifieri jkollok liġijiet li jirriflettu r-realtajiet ta' dak iż-żmien jiġifieri. U bdejna wkoll il-pass lej id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Qabel ma naslu għal dik il-fażi tal-istorja. Il-fatt li inħoloq dan x'ismu l-istituzzjoni MIBA? Oriġinarjament kien jismu l-MIBA, il-Malta International Business Authority, illi mbagħad kien ġi renamed xi snin wara għal Malta Financial Services Center biex imbagħad li finalment sar il-Malta Financial Services Authority. Il-fatt li bdejna nħarsu lej dawk l-orizzonti u f'dawk id-direzzjonijiet kien hemm impattat l-ekonomija tagħna? Ifimni dak iż-żmien l-ekonomija tagħna kienet dipendenti ħafna fuq it-turiżmu u forsi xi ftit manifattura u negozji lokali li kienaw. Jiġifieri kienaw servizzi finanzjarji fil-pajjiż imma kienu kif jgħidu bl-Ingliż small potatoes, jiġifieri ma kienaw xejn straordinarju, jiġifieri. L-affarijiet bdew jeskalaw radikalment meta dħalna fl-Unjoni Ewropea. Għaliex? Għax aħna konna naħdmu numru ta' snin biex nibnu l-infrastructure tagħna, sew l-infrastruttura legali, ir-regolaturi, eċetera, eċetera. Kellna u kien ilu li kellna sistemi fiskali ta' taxxi li jkunu vantaġġużi, jiġifieri, konna ilna numru ta' snin with advantageous tax rates kif jgħidu. U mbagħad ma daw iż-żewġ affarijiet li kienu diġà importanti, sewwa, żidna iċ-ċavetta tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri jekk inti kont bank li ftaħt Malta jew fond tal-investiment, jew xatt li jagħti l-pariri finanzjari, jew simili, jew kumpanija tal-insurance, u inti konti qed Malta, allura f'daqqa waħda inti fetħulek tramite dak li jgħidu l-passporting id-dritt tiegħek li toffri s-servizz tiegħek minn pajjiż għal ieħor within l-Unjoni Ewropea, f'daqqa waħda ftaħnilek il-bibien għal dak is-suq kollu. Għal suq enormi. U mbagħad inti għandek Malta li hija pajjiż stabbli, pajjiż demokratiku, pajjiż fejn nies jitkellmu l-Ingliż, pajjiż fejn konna din intejbu ħafna l-edukazzjoni tal-riżorsi umani tagħna stess, jiġifieri kulħadd jiftakar iż-żieda sena wara l-oħra dejjem jiggradwaw iżjed nies l-università. U dawn l-affarijiet kollha kienu kollha conducive għall-ambjent fej is-servizzi finanzjarji bdew jikbru, jiġifieri, u Malta kienet qiegħda tibni isem tajjeb. Ġifieri sissa fl-istorja għandna il-fatt li aħna konna diġà qed nibnu dan il-framework leġislattiv biex noffru din ix-xorta tas-servizzi. Ta' servizzi. U issa żewwiġna ma' dik l-infrastruttura il-fatt li għandna aċċess għal suq enormi. Kemm hu kbir fil-kuntest globali, kemm hu kbir is-suq tal-Unjoni Ewropea? Jidir li l-Ewropa li
tot il-pajjiżi kollha flimkien tiġi li għall-ikbar ekonomija fid-dinja, ikbar minn dik tal-Amerika, ikbar minn dik taċ-Ċina, jekk taqadhom flimkien. Għalkemm jista' jkun li xi ekonomista qed joffendini fil-comments bħalissa, però li żgur huwa li suq enormissimu jiġifieri. Issa, U kien hemm bżonn speċta it-tielet ingredient ma. Għax dina isu bdejt il-body, l-istruttura, għamilt ir-roti, u b'fdaqqa waħda xħett il-magna. Allura sparajt. Jiġifieri. U Malta hemmhekk bdiet tikber, jiġifieri. Issa, Malta żviluppat dak li jiena nsejħlu il-playbook ta' Malta, l-istrateġija tagħna. Dik hija strateġija intelligenti. U l-istrateġija ta' Malta li żviluppat u li għamilniha b'suċċess numru ta' drabi kienet di. Għandna konna nfittxu setturi illi huma f'xi forma ta' grey area. F'xi forma ta' grey area jiġifieri li l-liġi dwarhom mhijiex ċara, l-atteġġament politiku dwarhom mhuwiex ċar, bħalma kien l-online gambling, il-lob tal-azzart online, il-gaming. Sewa. Il-gaming qatt ma kien hemm armonizzazzjoni tiegħu fuq livell Ewropew, hemm raġunijiet probabli politiċi għaliha, jiġifieri. Allura inti bħala kumpanija tal-gaming qatt ma konti tkun taf fejn qiegħed, l-internet kien għadu wkoll relattivament iżjed fl-infanzja tiegħu milli huwa llum il-ġurnata. U aħna Malta ħriġna u għedna isma' inti jekk inti kumpanija tal-gaming, Malta m'intix qiegħed fil-ġungla, Malta hija pajjiż serju, għandek regolatur li jifmek, dan regolatur se jagħtik liċenzja u int tkun tista' tmur b'wiċċek minn quddiem il-klijenti tiegħek u toffrilhom il-lob tal-azzar tiegħek f'dal-każ jiġifieri with a seal of approval. U di kienet a powerful offering, jiġifieri, illi intlaqet tajb ħafna fil-fatt għadna sallum il-ġurnata bis-settur tal-gaming online u għed mill-iżiet importanti li għanna f'dan il-pajjiż, jiġifieri. U din l-istrateġija Malta użata f'diversi industri, apparti milli użata fil-gambling, per eżempju, użata wkoll f'dawk li komunament nsejħulhom il-hedge funds, jiġifieri il-fondi tal-investiment għal nies li għandhom iżjed flus, iżjed resorsi. Kien jsir ħafna għadu jsir ħafna negozju tal-hedge funds, għaskont familjari mal-fatt li joperaw hedge funds minn hawn. Kien hemm numru ta' snin fej is-suq kien għaddej ġmielu. Jiġifieri kull ġimgħa jiftu tużżana Malta, jiġifieri kien hemm perjodu fej suq kien b'saħħtu ħafna. L-imperjodu kien da? Ifimni, naħseb li beda jislowja jisu 4 snin ilu, ċaħġa hekk, joftet iżjed, u l-lum il-ġurnata huwa relattivament slow bħalma kien qabel. Hemm raġunijiet legali oħrajn, hemm diversi affarijiet, hemm iktar minn raġuni waħda, jiġifieri. Digressjoni ħafifa tista' tina spjega konċiża ta' hedge fund ġini. Ara, qed nuża hedge fund daqsxejn loosely li l-Malta konna noffru u għadna dawk li kienu jgħidulhom il-funds li huma offruti lil professional investor funds, jiġifieri fondi tal-investiment li huma disponibbli għal dawk in-nies li għandhom iżjed flus jew istituzzjonijiet li huma ikbar mhux qegħdin available għal man in the street, allura jingħataw ħafna iżjed libertà f'kif ukoll jinvestu x'jagħmlu. Jiġifieri inti fond normali jekk inti tmur il-bank tiegħek u tgħidlu rid ninvesti, il-bank hemm ħafna limitu, ħafna restrizzjonijiet fuq x'jista' jagħmel, b'intenzjonijiet tajbin li inti li għandek 15,000 euro li faddalt matul ħajtek ma taħraqhomx fuq l-ewwel ħaġa li ġiet għal idejk. Imma jekk inti investitur stramiljardarju u inti miljun euro għalik isu mhux xejn, allura inti l-loġika li inti għandek titħalla iżjed libertà f'kif tinvestihom dak il-flus għax tlifthom xorta għandek xtieħol xtixrob l-għada. Fil-kunċett huwa dak. U għandu professional investor funds Malta, jiġifieri l-istess mod ħlaqna qafas legali għalihom sewa, ħloqna struttura għal-jom u għal-numru ta' snin kienu popolari kienu jinfetu ħafna Malta. Again, dan ukoll kien kontribut għall-ekonomija Maltija. Issa li beda jiġri, u li huwa importanti li ngħidu li huwa kull biċċa minnhom kull waħda minn daw l-industriji iġġib ċerta riskju magħha. Partikolarment suġġett tal-lum, jiġifieri riskju relatat ma' kriminalità finanzjarja. Jiġifieri inti kulħadd jaf illi l-kumpaniji tal-lob tal-azzard ġili għaddu, il-flus maħmuġin minnom, jew ġili l-kumpanija tal-lob tal-azzard jien nifissa tkun il-washing machine, tkun ta' proprjetà tal-kriminali, allura iktar u iktar kun jista' jaħslu l-flus. Riskju wieħed. Jekk inti għandek fond tal-investiment, palma l-investiment jista' jkun ġenwin, fir-realtà l-fond jista' jkun qiegħed sempliċement iservi biex joskura flus maħmuġin u jservi bħala parti minn proċess li taħbi minn fejn huma ġejjin dawk il-flus. U aħna matul is-snin imma accelerajna taħt l-amministrazzjoni ta' Muscat mit-2013 il-qoddim
bdejna niġru wara ħafna eżjed minnhom da setturi fl-istess ħin, dak li inti sejħla imxenqin għal-risk. Imxen għal-risk. Running after risk, so lusting after risk. U f'temp ta' ftit snin, aħna morna niġru wara is-settur tal-cryptocurrencies, il-Bitcoin, aħna morna niġru wara s-settur tal-cannabis medical cannabis, aħna morna niġru wara s-settur ta' ċittadinanza u dak li ngħidu l-beħ ta' passaporti sewa. Issa jista' jkun illi il-pajjiż wieħed minnhom daw kien ikun jiflaħ għalih. Però aħna milna daw l-affarijiet kollha f'daqqa u l-infrastruttura tal-pajjiż u nispjega xi rid ngħid għall-infrastruttura, it found itself in a logjam. Il-pajjiż qisu isna qed nippruvaw niklu minħall ieħor, f'daqqa waħda bdejna nixirqu fih. Nagħti eżempju sempliċi. Aħna Malta għamilna deċiżjoni strateġika li għal tempo jien kont favorija per prinċipju, jiġifieri, illi aħna niżviluppaw il-Malta bħala hub ta' cryptocurrencies, jiġifieri, u ta' distributed ledger technologies d-dinja kollha tal-Bitcoin, jiġifieri, illi jaf tkun il-futur, jaf le, ma nafx minix Nostradamus, jiġifieri, però per prinċipju xi ħaġa interessanti, it-tip ta' ħaġa li pajjiżna għandu jagħmel. Però niżviluppajna da kollu minna konferenzi kbar biex nippromovuha, minna ħafna sforzi legali u oħrajn. Imma fin dej konti, meta dal-kumpaniji ġew Malta u marru fuq il-banek għallhom jekk jogħġbu kif taħli bank account, il-banek għallu jiena diġà għandi daw il-pressjonijiet kollha ta' kriminalità finanzjarja. Hekk jonqosni li nieħu l-cryptocurrencies li għandhom il-fama li ġieli jiffaċilitaw il-kriminalità finanzjarja. Allora f'daqqa waħda din l-industrija sabet isma' dawna xorta finalment iridu jħallsu l-impjegati tagħhom jagħmlu dat tip ta' affarijiet. Jiġifieri ma kienx hemm l-infrastruttura, ir-regolaturi jekk kellhom tużana nies dipartiment, tużana nies kellhom, tużana nies baqgħu. Regolaturi huma nies li jiżguraw li kemm jista' jkun ma jkunx hemm ħasis ta' flus. FSA, nies li jaħdmu l-FIAU, nies li jaħdmu anke fid-dipartimenti tat-taxxi u dawn l-affarijiet, jiġifieri. Jiġifieri aħna konna qisna dak il-pajjiż, dak il-bniedem illi dilettant tal-karozzi, sewa, u aħna xtajna l-karozza u kull nar taħat, għattaw nar taħat nitrikjaw għal-karozza. U aħna dil-karozza daqqa namlu la turbo, daqqa nkabru l-magna b'xi motlu, daqqa spiċċena b'magna enormi tar minn nar. Imma l-brejkijiet li kella l-karozza ħallejni l-istess brejkijiet li ħarġet bihom stock. Jiġifieri l-istess brake pedals qatt ma bdilnihom, allura kien inevitabbli li għadu ċertu puntu dil-karozza ħanet il-full control tagħha, jiġifieri kif il-fatt ġara. U x'impatt kellha di fuq nibdew bl-ekonomija lokalment. Spiex ta' il-fatt li den nippruvaw nagħmlu daw l-affarijiet kollha, kon qed nippruvaw ndaħlu ħafna fles. Naħseb pereżempju tal-IRP irnexxiet pereżempju. Short term, il-pajjiż għamel suċċessun ekonomikament, illi traduċa ruħu fil-istra rebħiet tal-Partit Laburista ta' Joseph Muscat, ġifieri, u kif ħanpoġġija f'isu sens ta' invincibilità fis-suq. Jiġifieri kien hemm ħankunu ċari, kien hemm benefiċċju diretta finalment jekk biex ma nkunx moralistiku għal-minuta, jiġifieri il-pajjiż irid iħallas l-isptarijiet, iħallas it-teachers, u aħna m'għandix risorsi naturali, m'għandix il-minjeri tal-cobalt, m'għandix ir-rigs taż-żejt. Jiġifieri b'xi mod il-pajjiż irid iħallashom daw il-kontijiet tiegħu sewwa. U daw is-setturi for a short period of time edew dik il-funzjoni, jiġifieri. Però ovvjament issa llum il-ġurnata qegħdin insofru l-aftershock ħanejtek lu ġieħ tażaq ta' dak kollu. Għax li ġara huwa illi il-reputazzjoni tal-pajis, anke qabel il-grey listing, ħadet daqqa ta' si enormi, minħabba fekk il-pressjonijiet internazzjonali fuq il-pajis żdiedu ħafna, u kienu diġà bdew jiżdiedu qabel il-grey listing ta' il-grey listing kien is-sajjetta li faqat id-dar, imma kien ilu mhux jiberraq u tara sħab jiġifieri u s-sema kollu iswed kien ilu żmien u hekk snin kien ilu jiberraq mhux sena ta' 5 snin 6 kienet ilha ġejja. Jiġifieri. U issa li ġejna f'istat fejn il-pajjiżiet in logjam, l-awtoritajiet kollha u bir-raġun tifhimhom irridu jagħmlu ħilithom biex joħorġuna minnha, l-awtorità x'għandu biex jaħdem? Jirregola, l-awtorità jippenalizza, jagħmel l-ispezzjonijiet, jiġifieri.
U meta titkellem ma' nies li huma fl-industrija jgħidu kien qatta ħin naħdem fuq dawn l-affarijiet il-compliance naqdi r-regolaturi daqs kemm indum naqdi l-klijenti tiegħi. M'għandix id-data xjentifika għax ma jinġabarx. Imma jekk tosserva anki biss il-livell ta' nfurzar li saraw jiġifieri. Mhux neċessarjament fuq l-affarijiet il-kor tal-kriminalità imma fuq l-iskeletru amministrattiv. Sewwa. Illi ovvjament qiegħed jinħoloq logjam fil-pajjiż. Ġifieri aħna qed ngħidu li isu l-istrateġija ma kienx għal kollox ħażina. Blixu timbet bil-fatt li mbagħad isna oġobna dak li doqna u fangajna fih wis malajr. L-istrateġija x'jaħseb wieħed dwarha mill-livell ideoloġiku jew filosofiku ħaġa oħra. Però l-istrateġija it had served us well for many years. U r-realtà li ngħidu kif il-pajjiżi żgħar kollha jippruvaw jagħmlu affarijiet simili. Għax hemm dynamics naturali li joħorġu bejn il-pajjiżi żgħar u l-pajjiżi kbar, illi kważi sistemikament jimbuttawk li hemmhekk jiġifieri. Ġifieri l-istrateġija minna nnifisha the direction of travel kienet sana, jiġifieri affarijiet li konna minna qabel. Però il-veloċità li bihom għamilnihom kienet assolutament mhux ġast il-veloċità, għax inti jekk inti veloċi imma you scale up quickly. Tajjeb. Jalla, aħjar iktar ma l-affarijiet teoretikament il-ħaqlanijiet strateġiċi dejjem malajr. Iktar aħjar jiġifieri il-prinċipju. Però qed nilabu f'dan it-terrejn naqra spiex ta' ambigwi. M'għandix metafora. Tkun naqra iktar. M'għandix metafora aħjar minn tal-karozza, ġifieri li aħna rkibna l-karozza biex immorru from A to B kienet idea tajba, ma li aħna l-karozza kienet ħafna iżjed veloċi mill-brejkijiet kienu jifilħu. It was an accident waiting to happen, which did happen. Dawk huma il-pilari, mela il-pilari dornihom spiex ta' kellna dejja nipprova l-amen sommarju peress li naqra ġrajja naqra twila. Mela, erġajna il-legislative framework l-Unjoni Ewropea li mbagħad ippermettit biex dak il-legislative framework jgħinna spiex ta' niproġetta fuq suq enormi, u mbagħad il-mindset ta' isma' aħna għandna speċa jiena vantaġġ li dejjem rajt tal-pajjiż li peress li aħna poplu ċkejken u sovran, il-pivoting tagħna jista' jkun ħafna iktar malajr, għal daqstan speċa ta' m'għandekx għal fejn tikkonvinċi ħafna nies, anzi f'pajjiż li huwa daqshekk partiġan kważi m'għandek tikkonvinċi l-ħadd, ma se daħal taf moħħok u għandek is-seta tista' tagħmela. U morna speċta minn epoka, fil-fett inti semmet li aneddotu li fil-bidu, kważi l-avukati kienu jistħu. Il-kultura lokali imbidlet. Jiġifieri Malta kenna l-atteġġament li kien prudenti li aħna żgħar u aħna il-frak ta' Londra, il-frak ta' Frankfurt u Ruma għalina biżejjed. Jiġifieri għaliex aħna 400,000 fruħ. Jiġifieri aħna m'hemmx għalfejn niklu minn 10 teħluq. U konna nisimgħu da diskorsi minant nies li huma prominenti fl-industrija li kienu jgħidulek we're small, we move at a steady pace, and we do things prudently. U dik kienet ħaġa tajba. Però ma' żmien il-kultura bdiet tinbidel, il-kultura kienet diġà bdiet tinbidel fis-snin ta' Gonzi, jiġifieri, kien diġà bdiet tinbidel u konna bdejna nagħmlu daqsxejn iżjed arja, jiġifieri, bdejna nsiru. Iktar konfidenti. Bdejna nsiru koki. Jiġifieri, għax jekk dis-sena ftaħna 10,000 kumpanija, smela s-sena diħla niftħu 20,000 u ta' wara. Dawn kienu numri. Mhux ħanna żarda numri għax ma niftakarhomx blament, imma I mean Registry of Companies tagħna pjuttost kbir għal pajjiż tad-daqstana, jiġifieri. Imma nistgħu nfittxu kemm hum daqqas il-reġistru ta' nistgħu we can find the data. Ma nitfgħu fil-ħolqa. Ma nafx hekk insib xi total ta' kumpaniji, però I don't think that information is available. Però Clyde jekk qed tara. Naħseb il-messaġġ huwa da, il-kultura bdiet tinbidel viżibilment. Jiena niftakar xi darba, jiġifieri, aħna Malta dejjem kellna rata baxxa tat-taxxi, imma n-nies li l-business tagħhom li b'xi mod jew ieħor jiġbdu l-investiment minn barra ma kinux jqogħdu jagħmlu headline kbira, 5% effective tax. Bil-kemm kienu jiktbuha? Tgħid li qed titmejjel bik innifsek għax dik hija r-realtà, ma l-approach kien nimxu b'mod prudenti. Ma' żmien bdew jinbidlu, ma' żmien
sirna namlu ħafna iżjed arja bina nfusna. Issa fin-negozju xi ftit jew titbieħ lilek innifsek. Jina biħejt ftit li nifsi biex ġejt hawnhekk u bad forsi ngħidu l-istorja. Naqblu għadik digressjoni. Sibtin numru fil-fatt imma qed naqra minn businessnow.mt, the number of business units registered in Malta increased by 3.7% over 2019 and now amounts to 130,745. What is 3.7% of 100? It's 4,713. Jifri huma numri pjuttost għalla feroċi minn dawk 4,000, kważi 5,000 kumpanija fis-sena. Jekk tqis id-daqs tal-pajjiż. Eżatt, fil-kuntest eżatt. Jiġifieri dawk l-4,000 kumpanija hemm numru relattivament limitat ta' nies li għaddew minn idejhom biex inħolqu li mhux 50,000 ruħ, jiġifieri. Wow. Subplot. Subplot hija li fil-kuntest dinji kien hemm Obama li tela fi-2008 anka tela at the back of a financial crisis li kien speċna qed imexxi din il-kampanja dinija ta' de-risking. Allura speċna kien hemm jekk hemm għandna xi xorta ta' graf aħna tinfittxu r-riskju. Obama qed jgħid naqsu r-riskju minn kollhom kien Obama tipo guys inqas riskju u aħna tipo hold our beer. Li ġara kien dan jiġifieri l-Amerikani ħadu azzjoni b'saħħitha taħt l-Obama administration kontra ħut mill-ikbar banek fid-dinja. Daħlu f'dawk li jgħidulhom deferred prosecution agreements. Ġifieri marru fuq il-bank qalulu dude, inti jekk minn tista' tagħmel dak kollu li qegħdin ngħidulek fin-network kollu dinji tiegħek għax dawk kienu banek kbar bħal HSBC. Probably. Nimmaġinaħi bro l-Obama, nimmaġinaħ ħafna jgħidha. U Obama jgħidu l-FBI jew jidir li dawk kienu il-Justice Department attwalment. Daħlu f'daw l-agreements mal-banek għallhom jekk inti ma żommx f'daw l-agreements, inti ħataqla xi multa strabiljardarja u apparti minn hekk nixxitjawk il-barra mill-suq Amerikan laqwa suq fid-dinja. Jiġifieri, allura daw il-banek jiġifieri terrorizzati kellhom bil-fors jirriformaw u jibdew jibdlu l-proċessi tagħhom u jdaħħlu iżjed sikkatura, jiġifieri. Ġara dan it-trend globali, jiġifieri ilu li beda mit-2008 u wara, jiġifieri. U fil-waqt li kien hemm dan it-trend li l-banek qegħdin jgħidu mela jien irrid nissikka iżjed, biex nissikka iżjed irrid inħaddem iżjed nies, nixtri iżjed software, nagħmel iżjed policies, jiġini ħafna iżjed expensive, jiġifieri. Il-banek globali bdew jgħidu nisma' da suq żgħir hawnhekk li ma tantx jogħġobni jiena għandi nidħol fih da suq jew mhux werti talija, jiġifieri, allura bdew joħorġu minn ċerta swieq. Aħna sarattant Malta kull butterfly ta' riskju li kien hawn nitlqu niġru warah, jiġifieri biex nippruvaw naqbduh. U ovvjament kif qed tgħid inti, jiġifieri kienna on a collision course, jiġifieri, u l-collision saret. We can resist everything except temptation. Oscar Wilde stja waħda mill-quotes favoriti tiegħi. Jien naħseb sar il-ħin biex x'isana għaddu għat-tielet parti ta' din il-ġrajja feliċi. Biex nitamdu naqa' bil-xarba li ġibtilna ġenerozament inti, dan huwa rigal minn naħa tiegħek għall-podcast ġifieri il-mistiedna li se jsegwuk ukoll se jkollhom l-opportunità biex għajr il-kilkomen li fil-fema tiegħi sissa l-ġenwinament huwa l-whisky preferit tiegħi. Inti kif tikklassifikah? Tajb ħafna eċċellenti, minni xiguru taħħax nibda ħoss il-pressure jiġifieri. Kemm teħstilek? 9 on 10, 9 on 10. 9 on 10, naħseb li inħalli tikka spazju li xi darba jekk whisky joġobni iżjed, allura nagħmel 9 on 10. Il-vjola probabbli, hemm il-vjola 9.5. Ma għandek aptitek tiġġebbet waħda. Ejja. Hemmu ċif. Xali. Għallek hemmu aktar sofistikat minni da. Dan nisnabru rob bis-snien jew. Taftajd li xaħġa fuq dan l-unika anekdot li għandi għalli actually mort fil-belt ta' Oban li għabelt l-Skozja mensa biħa fej l-unika ħagġa li għemmi għad-distillerija jiġifieri jekk xi darba tmur driving holiday l-Skozja mur Oban. Dik id-dista ngħidilek għax minnix ma nafx biżejjed fil-whisky biex ngħidlek xi ħaġa ħjar minn hekk li fli joġobni jiġifieri. Issa wasal punt fejn dan qed idur fil-vojt. Neħtieġu xi xorta ta' mus. Naħseb isna rridu neħħulu il-cover u tiegħu.
Għaw xaġa puntata, by that I mean, Mark, sellifni il-mus li għandek mistur fil-peduna. Maġrin neħu l-kilkom għanu għallis għanduru għal. Eżatt, nistaw nispiċċaw, Cheers, il-komen. Fucking tajb. Tajfu. Sort, man, sort, classic. Ma, isma, sakem iġi l-ura Mark bil-fliexkun. Enkomplu taħdita, issa speċa nendu pawza oħra, memx taħmel speċa. Naf li missejna naqra maħħa speċa l-ideja, da xorta ta' swieq li jkunu naqra grizi. Xtibta iġibu maħħom, ovvjament, huma kriminalità finanzjarja. Pero tista' tkun aktar speċifiku fuq l-imxorta ta' kriminalità finanzjarja. Ok. Mela, il-kriminal finanzjarju. Ringrazzjak, Mark. X'iet ifittex. Jiġifieri, nibdew minn hemmhekk. U l-kriminal jekk hux qiegħed jiskjafizza n-nies, ibiħ drogi, joqtol għall-flus. Dejjem qed ifittex l-istess affarijiet. Il-kriminal qed ifittex number one l-anonimità u l-privatezza. Sa l-privatezza għandha l-valur importanti tagħha, ġifieri, minix wieħed minn daw in-nies tal-compliance li jobot il-kunċett tal-privatezza, nkun għedna kollox. Imma l-kriminal dejjem qed ifittex għall-privatezza. L-għadu tal-kriminal huwa trasparenza. Il-kriminal dejjem fittex dak li aħna fl-industrija ngħidulu opacity, li l-affarijiet ma jkunux trasparenti u ċari. X'qed ifittex ukoll? Qed ifittex. Which reminds me of il-pack sitting ta' Konrad Mizzi. I don't know why it happened, ma just popped into my head. Għada affarijiet li l-moħħ ħaġa affaxxinanti. Daw il-konnessjonijiet li jagħmlu. Il-kriminali tifittex ukoll il-veloċità. Il-kriminali tiċaqlaq malajr. Għax għandu urġenza biex. Għax għandu urġenza. Il-kriminal hija tifittex il-komplessità. Għadiex, għax jekk int investigatur u l-affarijiet huma sempliċi, you're going to unravel them very quickly. L-investigaturi ma jkunux imbeċilli, jkunu intelligenti, Imma jekk hemm il-komplessità u l-komplessità tiġi minn kemm ikunu komplessi l-istrutturi legali infushom, minn kemm ikun hemm pajjiżi involuti, jiġifieri il-pajjiżi mhux bil-forsi jkollaboraw minn xulxin, iżid is-sempliċi amministrattività li tiġbed l-informazzjoni, jiġifieri. Jiġifieri il-kriminal qed ifittex dawk l-affarijiet. U aħna Malta ħloqna ħafna industriji li l-kriminal daw l-affarijiet jekk iridhom b'xi mod jew ieħor jistgħu joffru għamlu. Ġifieri jekk qegħdin nitkellmu fuq il-kumpanija tal-lob tal-azzard, ittik il-veloċità. Pereżempju għax inti you can rack up losses and wins tramite kumpanija tal-lob tal-azzard, veloċità kbira, u anki jekk il-kumpanija tkun leġittima hekk tagħmel, allura that is harder to detect. Li kien hemm xi każ fejn kumpanija kamorrista kienet. Kif kien hemm każ fejn allegatament kien hemm entità bbażata Malta li kienet washing machine tal-kamorra, jiġifieri, tal-mafja minn ix-ċert if we have the right mafia dawn, jiġifieri. Il-kamorra. Jew l-endrangheta jista' jkun so. Iktar jidher li kienu l-endrangheta. Però ma jidirlix li l-Italja finalment kienu waslu l-convictions f'dak il-każ. Però il-punt huwa kien xem jew ma kienx hemm f'dal każ huwa relevanti għax aħna mal-potenzjal qiegħed hemm. Aħna nitkellmu fuq il-potenzjal. Jekk inti għandek il-cryptocurrencies pereżempju, għandek il-veloċità, għandek il-kważi anonimat, issa naf li hawn xi fans tal-cryptocurrencies li qed jaraw dal-podcast li min jaf kemm ħajdu li actually cryptocurrencies huma ħafna trasparenti tal-crypto. But I closed all my accounts and I'm going to check them again in 10 years' time. Imma ġviri zammejt il-wallet, imma ma tħares leħ. U sakkartu ġviri hija funzjoni li ġenwinament sakkartu li jissa ma tistax taċċa di iktar, jew hija xi ħaġa mill-volontà tiegħek. U għaffi segwi the daily fluctuations, it's the sort of thing li dawna either they're going to win and it's going to be huge, jew inkella it's not just going to happen, it's going to be bifil out ġvera. Għalija tliftom. Le. Smuħu daħalta li daw tfajtom f'barmil u ħraqtom inti. I am in the same space, ġifiri. Investejt fil-kriptox? Ftit. I mean, ħanajtek, jina nemmen illi fil-realtà il-futur ħadd ma jafu.
U meta nara xi ħaġa interessanti ħafna, illi nara ħafna potenzjal fiha kemm li tispara l fuq, kemm li titlef, li jkun hemm xi ħaġa żgħira, ħsara qatt ma tagħmilek. Issa ovvjament hawn min jemmen ħafna fihom jiġifieri, but let's not go there, ħalli neqgħu fuq il-topic jiġifieri. Fattosta huma veloċi, l-istrutturi polizjeski kienu speċjalment saftitilu ħafna inqas familjari magħhom, hemm ċerta element ta' anonimat għal kemm mhuwiex kastajn biex inkun edna kollox, u dan huma kollha l-ingredjenti li qegħdin insemmu saftitilu. Ġifieri aħna bdejna niġru ħafna wara dawn l-industri illi jekk inti kriminal ħajġbduk. Ġifieri, mhux qegħdin ngħidu li kull euro li għaddi minn dawn l-industri huwa kriminali, for God's sake. Imma jekk inti kriminal, dawn l-affarijiet hemm kull ċans li ħadkun konna fuq il-browser. Ġifieri, huma t-tip ta' affarijiet li qiegħed tfittex inti l-karatteristiċi tagħhom huma l-affarijiet li inti qiegħed tfittex. U għalhekk li mbagħad komplessivament ir-riskju tal-pajjiż beda jiġi perċeput rightly so illi kien qed jiżdied. U fil-kuntest ta' dan kollu, ta' dan iż-żieda ta' teddit kontra Perġi darbejn. Xi kwalità ta' difiża mmontajna? Ir-realtà illi għal ħafna snin ma konniex robusti biżejjed u konna behind the curve ta' fejn kienet il-qbija tad-dinja. It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħinha eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu t-timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-università permezz tal-campus guide videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwuhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Barra minn Malta kieni l-awareness u da' diskussjoni li qed ikollna jiena u inti llum kienu ilhom li bdew iseħħu. U aħna li konna fl-industrija konna ilna naraw x'inhu ġej. Ġifieri aħna li konna naħdmu fil-banek jew simili, inti kont tara li qabel kont tibgħat pagament from A to B u ma jiġri xejn. U l-korrispondenti jiġru warajk isma' jamana ħanatu krata tajba, jiġru warajk. U mbagħad ma żmien bdiet tinbidel u bdejna naraw li ismek tibgħat pagament issa qed iwaqfuh, qed isaqsu ħafna mistoqsijiet dwaru. Ġifieri dik kienet l-esperjenza on the ground tiegħek. L-esperjenza diretta tiegħi jiġifieri qed nitkellmu mhux is-sena li għaddiet ta' 8 snin ilu hekk jiġifieri. Hekk 8 snin ilu kienu diġà mela kien diġà nibtu suspetti. Mhux neċessarjament suspetti speċifiċi fuq Malta, imma sempliċement kienet bdiet tinbidel il-kultura, bdew jinbidlu l-aspettattivi, bdew jinbidlu l-standards. Fir dawn ilhom ġejjin dawn l-affarijiet u ma' żmien dejjem aċċelleraw. U imma l-standards bdew jinbidlu fid-dinja anke minħabba del-biċċa xogħol li għadna tad-de-risking tal-Amerika, eċetera, eċetera. Però fl-istessin aħna konna tinżidu riskju allura s-suspett kien id-risking l xogħol ħaġa globali, ta' ħanna dejjem isna dejjem nibdew bl-Istati Uniti għaliex għalissa almenu huwa sovrapotenza tad-dinja, forsi. Jiena inħoss li aħna kollha fuq xi livell Amerikani, ġest hemm ġerarkija ta' kemm int Amerikan mad-dinja. Ifhimni, x'kienet id-diska ta' Rammstein Amerika fejn kienu jgħidu we're all living in America. Tiġi smajta? Ma smajta, ir-Rammstein ovvjament mhumiex qegħdin fil-katalgu tal-Spotify tiegħi, però di vera nemmena spiex ta' kull fejn tmur il-McDonald's u l-Burger, McDonald's u l-Burger King spiex ta' naraw films Amerikani. Kif ħanpoġġiha? Aħna speċjalment fejn ngħixu, aħna fil-the wider sphere of influence tal-Istati Uniti aħna parti tiegħu b'xi mod jew ieħor, jiġifieri. And whether we like it or not, for the immediate future, that is how it is. 20 sena oħra tkompli tikber iċ-Ċina u hekk min jaf kif tkun id-dinja ma nagħmilx dak it-tip ta' spekulazzjonijiet lungo termine għaliex min jaf x'għad jiġri jiġifieri. Però aħna ninqabdu f'dik l-isfera. U f'dik l-isfera id-dialogu n-narrattiva kienet qiegħda tinbidel u kienet qiegħda timxi lejn hemmhekk. U dak li qabel forsi kien konna relax dwaru ma baqax okay u bdew jinbidlu l-affarijiet. U dak ovvjament ġi rifless lilna. Imma aħna fl-istessin kif qed tgħid tajjeb inti flok aħna konna din nilqgħu għaliha l-isfira aħna konna nagħmlu assolutament bil-kontra. Jiġifieri inti meta tara jiġifieri ħanejt konverzazzjoni li kelli ma' bankier barrani, jiġifieri ma' bankier barrani. Dal bankier barrani kien smart senior banker minn barra minn Malta li kien qiegħed Malta dak iż-żmien. U kien qalli meta jiena nara l-Malta.
u qed nara b'daw ir-riski kollha. U minflok intom qegħdin gearing up għalihom, ir-regolaturi tagħkom qegħdin il-kelma beavering away biex fil-pajjiż titrasformaw f'hub tal-cryptocurrencies, għal nisaqsi li din-nifsi isma' l-prioritajiet tal-pajjiż x'inhuma. Ġifieri. U fost dawn it-tip ta' nies il-perċezzjoni kienet li il-prioritajiet tagħna kienu ħżiena. Ħżiena as in nefasti jew just misplaced. Li konna qed nixtiequ li actually nsiru ħab fej wieħed jekk irid jista' jiġi jostor. At best li konna naiv, Aha. at worst li Parti mir-roadmap. faċċamo we make hay while the sun shines. Nice. U da x'kien jaħseb, kien jaħseb li nice xejn ġifieri ma l-analiżi ta' dal-bnedem li kont qed tkellem. Naħseb min kont qed inkellem kien biżejjed diplomatiku li he wouldn't have suggested the worst motivations, but I can't exclude illi hekk kien ikun Kien għaddej minn moħħu, kien għaddej minn moħħu. Issa, ġara darba special equation li special equation jagħmel is-somom, mela konna qed nistiednu ħafna minn daw l-industri griżi naqra opaki fis-swieq tagħna, fil-jurisdiction tagħna. Fl-istess ħin ma kellniex mod li nilqawlhom. Il-riżultat nimmaġna huwa li ħafna kienaw speċ ta' proliferazzjoni ta' kriminalità finanzjarja. Il-konsegwenza ta' kriminalità finanzjarja meta tipprolifera ruħha f'soċjetà x'ikunu. Għal-bniedem komuni, speċa xwet jista' jistenna. Qed titkellmu fuq il-kriminalità nnifisha, mhux fuq l-amministrazzjoni tar-regoli li jipprevjenuha, għax it-tnejn li huma jkollhom impatt, jiġifieri. U hawnhekk li nitlu f'argument kumpless ħafna. Għaliex ir-realtà hija li il-kriminalità finanzjarja, fl-opinjoni tiegħi, hija ħsara kbira s-soċjetà. Għaliex, għax kif qegħdin ngħidu, jiġifieri wara kull solt maħmuġ hemm ġest maħmuġ. U l-fatt li inti tista' tagħmel is-solt maħmuġ jimmotivak biex tagħmel il-ġest maħmuġ. Issa. Minkejja dan il-ġlieda kontra l-kriminalità finanzjarja li jiena naqla l-ħobs tiegħi minnha jiġifieri għall-ħajja tiegħi ta' kuljum jiġifieri, hija proġett kumpless u ħali, wasteful ħafna. Jiġifieri inti tmur għand il-bank, tgħidlu minn inti, tgħidlu minn fejn ma ġejjin il-flus tiegħek, teħmad dokumenti, il-bank jaħsibha u jaf fl-aħħar jiftaħlek kont għaddew 3 xhur. Mortant biex tinvesti għand l-stock broker tiegħek jagħmel l-istess ħaġa. Mort biex tieħu loan man bank ieħor jagħmel l-istess ħaġa. Mortant l-avukat jagħmellek l-istess ħaġa. Ġifieri il-proċess fl-istess banek, ġifieri jiena kelli sitwazzjonijiet fej jiena kelli kont ma' bank u mbagħad mort biex niftaħ kont ma' l-istess bank, però ma' partner u kelli ngħaddim il-compliance. Faċilment seta' kien ma jafnix. Faċilment seta' kien il-regoli nbidlu ħafna mill-aħħar darba li kellimtom b'dak il-mod, jiġifieri u ma anki jekk il-proċess tagħhom kien perfettament effiċjenti li rari jkun, xorta waħda kellhom jadduk minn proċedimenti addizzjonali li daħlu fir-regoli wara, jiġifieri inti il-proċess huwa peżanti. One. Number 2, il-proċess huwa antitetiku ħafna, jaħdem ħafna kontra il-privatezza. U l-privatezza li sħabi fil-compliance in ġenerali kunu joboduha. Mbagħad sħabi li jkunu dilettanti tal-kripto tkun alla tagħhom. Imma hemm bilanċ, il-privatezza hi xi ħaġa importanti. U aħna llum il-ġurnata l-istituzzjoni finanzjarji tagħna, regolaturi tagħna għandhom ammont enormi ta' informazzjoni dwarna. U di tista' tiġi abbużata. Jalla ma tiġix. U hemm element ta' privatezza li jiena lest li nikkonċedi biex niġġieled il-kriminalità finanzjarja, però realtà li tista' tiġi abbużata. Nagħti eżempju sempliċissimu. Aħna nafu illi jekk inti jispezzjonak regolatur xi ħaġa ħajsib. Għax ir-regoli tant huma sofistikati li impossibbli li inti you tick all the boxes, xi ħaġa taħrablek. Ir-regolatur għal daqstant obbligat li jippenalizzak. So far so good. Imma xi ngħidu jekk ir-regolatur imur isuż biss wara dawk in-nies li m'għandux grazzja magħhom il-gvern.
Mhux qed ngħid li qed jiġri hekk, jiena kif nerġa' ngħid nirrepeti, jiġifieri għandi ħafna rispett lejn l-istaff tal-FIU, però l-potenzjal hemm qiegħed, il-potenzjal tal-abbuż. Xi ngħidu li pereżempju l-gvern ikun hemm ġurnalist li ma tantx għandu grazzja miegħu. Allura tramite l-awtoritajiet jibgħat mistoqsija lil wieħed mill-banek tiegħu jgħidlu sur bank inti għandek kont ta' dar-raġel. Il-bank ma li jara diħajt, ups, dar-raġel għaw trabil miegħu, imur fuq jgħidlu Mr. Borch, jiddispjaċini ma dal-kont ma sax nibqa' nofriwlek, f'daqqa waħda Mr. Borch belaw. Jiġifieri il-battalja li jiena nemmen ħafna fihom 100%. Però sewja kew sewja għandha wkoll ċerta casualties. U din xi ħaġa li aħna bħalissa bħala soċjetà din vera nsofru minna, jiġifieri li aħna qed jiġri ħafna dak li ngħidlu punishing the innocent bil-martell amministrattiv. Jiena problema oħra li nara jew xi ħaġa oħra li tħassibni f'din fir-rem tal-privatezza hija l-fatt li minħabba li inti tanti trid tagħtihom informazzjoni lil banek dwarek u x'tagħmel u ma' min tagħmel in-negozju, meta għamiltu n-negozju u dan il-negozju li tagħmel ta' sekwieti jew tagħmiltu darba li faċli ħafna minn dik l-informazzjoni taqqat meta story u inti tifresh xibka ta' xini il-ħajja ta' John, anka tista' toħroġ ċertu rutini, tista' tara il-min jiffrekwenta, kemm frekwentament jifrekwentom, eċetera, eċetera. Li betnej m'għandix ngħidu li din hija xi ħaġa li tiġri, però hemm il-potenzjal li tiġri u ma tantx huma ħwejjeġ ħelwin speċi dawn. If a power exists, it will be abused. Hija natura magħna. Għalhekk fis-soċjetajiet western tagħna bid-difetti kollha tagħna ħloqna l-kunċett ta' checks and balances li huwa eċċellenti u importanti ġifieri. U fil-fatt aħna din ngħixu f'mument fej hemm żewġ kurrenti legali kbar jaħabtu kontra xulxin. Il-kurrent tal-protezzjoni tad-data, il-data protection, fl-Ewropa ftit snin ilu kienet għaddiet il-General Data Protection Regulation. Liġi importantissima li jiena fan tagħha, bid-difetti tagħha. Illi effettivament qisu l-messaġġ tagħha huwa id-data tiegħek huwa tiegħek bħala individu. Dak huwa l-messaġġ ta' dak il-liġi. Isek, innexxi li xtiksbu ħaġa oħra, ma l-messaġġ tagħha huwa dak. Ma laqas qed insusu wara dak lan. Iva. U li kieku ma nagħmlux dal affarijiet naslu f'sitwazzjoni li għalija ma nightmarish bħalma pereżempju jitkellmu li ċ-Ċina jeżisti l-kunċett ta' social credit li għax jiena ħabib ta' dak jew ħabib tal-ieħor jew nagħmilha ma' dak jew ktib titra antipatka fuq il-gazzetta. Distopja Orwelljana insomma. Għalija distopja Orwelljana faċilitata minn l-aqwa teknoloġija moderna li jiena nsibha disturbanti ħafna jiġifieri. Mill-banda l-oħra, il-ħsara tal-kriminalità u l-kriminalità finanzjara, għalija hija beyond dispute li inti titraffika n-nies, li inti kollok l-iskjafitu, li inti kollok il-contract killings, li inti għandek il-beħ ta' drog, kollu ma il-korruzzjoni daw l-affarijiet, it's very blatant, very clear evil, sewa. U ovvjament inti teħtieġ ċert element ta' trasparenza biex tiġġielidha, però huwa ovvju li daw iż-żewġ kurrenti u titlobniex għas-soluzzjoni x'm'għandix, ġifieri. Nilqalek ma xtarrejt ġifieri. Imma il-problema hija manifesta, ġifieri, il-problema hija ċara. U b'xi mod jew ieħor għandha s-soċjetà tagħna, we have to find a way forward, ġifieri. Bħalissa qegħdin at a crossroads, ġifieri, u ma nafx fejn sejrin. Il-fatt li qegħdin fuq il-lista l-griża. Qiegħda timpatta l-industrija tiegħek u bħala konsegwenza dak l-impatt ħajkompli jidwi fis-soċjetà in broader terms. Skonx tifhem l-industrija tiegħi f'dal-każ jiena bħala konsulent fis-settur bħalissa. Konsulent fis-settur finanzjarju. Jiena imma ma nafx jekk jew ta' reklam da fil-każ waqafni John, ġifieri jiena xogħol. Tkellem għandek 30 seconds l-invoice billing details. Eċċellenti. Il-bank ħajsaqsik imma li x'għamiltu dak il-pagament. Mela, jiena li nagħmel xogħli u xogħol il-kumpanija tiegħi, xogħol il-compliance u aħna ngħinu l-entitajiet finanzjarji u simili ġifieri biex jippreparaw ruhom biex jaqdu dawn l-obbligi li għandhom. Jiġifieri daw l-affarijiet li tisma' il-compliance broadly defined, aħna nassistu il-klijenti fihom. Jiġifieri il-klijenti tagħna li ħajkunu banek, ditti legali, kumpaniji tal-investimenti. Kważi inti iktar għandek xogħol issa.
fis-sens kważi pożittiva għalik. Ifin, ir-raġuni Mhux qed tgħid li inti tuħu gost Ara, ir-raġuni bil-ħażin l-għala ta' jiena qabel ma bdejt il-kumpanija kont il-Group Head of Compliance tal-MeDirect li qabel kien jismu l-Mediterranean Bank, ġifier li huwa wieħed mill-banek il-kbar li huwa Malta. Wieħed Jiena- mit-tieħed spjegaha digressjoni ħafifa ma xu għat-tielet l-ikbar bank Huwa t-tielet l-ikbar bank f'Malta li jfisser li huwa regolat direttament mill-European Central Bank, ġifieri li huwa livell ta' regolazzjoni spazjali, ġifieri wara intensa l-BOV u l-HSBC, it-tielet l-ikbar bank huwa il-Mediterranean Bank. At the time li At the time jista' jkun li issa m'għadix ma nafx istituzzjoni. blamment u ma nixtieqx nazzarda jiġifieri li jfisser inti l-akbar banek. Kawt enti ħafna estrafera tagħmel ħafna disclaimers. Which is a good thing, Niprofa nkun preċiż u wieħed mill-hobbies, meta ngħidha hawnhekk jiġifieri qudiem in-nies it sounds immense li sel, wieħed mill-hobbies tiegħu fact checking jiġifieri. Mela la semmejta. Sad as fuck u speċi, ma vera wieħed mill-pjaċiri tiegħi huwa li nara xi tikteb xi ħaġa online ngħid probably they haven't checked their source. And I go to the direct source u nsib li tkun xkazzata kbira. Ħalejnek għax tħalta li għakexxu. L-ekonomija Ewropea fil-fatt hija t-tielet waħda fid-dinja. L-ewwel waħda l-Amerikana, t-tieni waħda ċiniża, t-tielet waħda. Ma komprensivament li ju jiġifieri. Collective EU. Ma nissejrin tajjeb, bro. Le, bro, aħjar nħadu grok naħseb. Ma nissejrin tajjeb. Let's drown our sorrows in Ma nissejrin, Oban. għax l-proġett Ewropew li dijat ju kienet li wistejja darmi pari mal-Amerikani. U għet post, u għet Let's not- post mux ħazin. So, mela għajna l-Afrika. L-Antarktika. Eżatt, I mean. Il-gżejjer Ok, xkonna- paċifiċi. xkonna- Le, konna xkonna najdu li d-dinja. ħanamlu l-Oban. Għandu l-Oban issa. Cheers. mela. Xejżiet leġġeru mill-kill command. Una iktar ħafif. Ħafif. Ħarira jisu hello. Xejżi ħellu. Pero xorta ta' whisky li joġobni, għeda. Xorti orsok tikkaġ vera. Xorta tik jisu dak xut fil-bajt li jitla ma' sens la jisa. Mur l-Iskozja, Fittex Oban. ikri karozza u su u mur Oban. Bazgbi. Damela zgur Bazgbi. u nibat lek minnem. Le, fitċert, jena ġifiri u l-ikbar passatem tijak u għal-fact-checking. U U le, na, ma naffajt għan nitkellmu fuq il-bands un-bat, ġvera, wara, għallin kontini 10 minuti fejn kun cool. Eżat, le, xsibtek għal-kollox, xsibtek Thank you, għal-kollox. Pero għal passatem kbir tijaj li nippakki għal-familja fil-karozza u insuqkom. Tal-ġen. U sabiħ, tuħu r-ruħ. Nuhu r-ruħ, hemm ukoll dal-element kif tajt paternali, mhux patriarkali. Speċa jiena l-missier u issa l-missier se jsuq lill-familja tiegħu għal-ġejjin U il-ġdid. skont li tissuq inti u ġvera. Dejjem jien insuq u mhix negozjabbli il-mara toġoba l-fatt li not indawwara jien u jefna għandel tuħonasa mbagħad tistemba. Le, sabiħ wis u ma tafx kif toħroġ minn ġodda l-pajis vera żgħir u tara xi highway ma jispiċċa qatti ġifieri, gost kbir Ekku, u vera nħosni, jiena nħosni eżattament bħalek, u vera, imma fl-istess ħin vera nħosni peasant li nieħu gost biex nfetx fuq highway u l-tom jgħid li go straight for 289 kilometers. Jek dak huwa peasantry, mela jiena fucking peasant u nieħu pjaċir, proud li nkun peasant u ngħidlek aneddotu żgħar meta kont il-honeymoon tiegħi u konna l-Arġentina konna fis-sawt tal-Arġentina il-Kalafati fil-Patagonia, ġifieri massive wilderness, u niftakar konna ridna morna glacier famuż jismu l-Perito Moreno, glacier, isek tara The Wall ta' Game of Thrones, ġifieri. U il-lokanda tlabni ma kif naslu il-Perito Moreno, ġifieri, u dan pa niftakar il-tifel li kien hemm jaħdem hemmhekk kien qalilna take a left at the mountain. Dak kienu l-unika directions li tagħna. U literalment soqna, jiġifieri ġo karozza jisimha Ford Classic fost li se karozzi tannek fid-dinja, jiġifieri soqna for hours and then towards this mountain, mbagħad we took a left, jiġifieri, u kienu korretti. Imma għalajna li ġejji minn pajjiż li huwa kemm 27 kilometers from A to B. It's such a great relief li ta' esperjenza dak il-ftuħ. U tagħmilha dik il-ħaġa li meta tom jgħidlek pereżempju għandek 200
80 kilometru għal-destinazzjoni. U l-mara dur fil-mara, 10 darbit Malta. Iva, feels very masculine, no? It's like, this is my country 10 times over. Exactly, I'm gonna cross. Għet insuq kiena. Għet insuq kiena. They're two completely distinct concepts. Jikbillek issu fuq sidrek waqt li tgħidha l-ħaġa, ġifieri. Qabbes il-pettora. M'għandix, ma stax, nixtieq. Ma se titlaqni. Mela, fejn mela konna? Il-bon ikun jaf? Le, kolli jisi imma dal-axħar jisa aktar ma jmur, jisa aktar il-mappa saret nid-dizorienta ruħi b'mod volontarju. M'għandikx it-tom u għalli. Sorry, kompli. Fair point. Mela, mela, nassumu the worst. Worst case scenario. U najdu li id-dinja taqtana mill-bqija ta' xibka finanzjarja. U le, suppozizjoni le. Ok. U għakas, jow forsi tamela temporanjament. Imma għax tantu kompli, imma l-eżempju l-ipotezi farfetch tafna, ma let me hear you through. Jek ikunem, nkunu forsi, let's root it a bit more feħweċna aktar potenzjalment fatwali. Ikun hemm downturn serju. Fej ikun hemm dejjem inqas investiment ġej minn barra, fej il-barrajn jinnegozjaw dejjem inqas, indumu iktar fuq il-grey list, nagħmlu xi 3 snin, 4 snin fuq il-grey list, u speċi ta' b'konsegwenza din l-opportunity cost dejjem qed jikber u jikber. Huwa każ li l-ekonomija tagħna jew tantaw flus fl-idej, jew ma nafx men. Hemm xi xorta ta' negozju li nistgħu nagħmlu bejnietna sabiex nissalvagwardjaw li r-rota xorta tkompli ddur. Ħan nieħdu pass lura, jiġifieri għax irrid nibda billi ngħid illi l-eżempju fl-opinjoni tiegħi huwa farfetch. Jiġifieri Malta bil-problemi kollha li għandna maħniex in-Nord Korea, maħniex an international paraja. Aħna pajjiż. Però hemm nies fuq il-lista, fuq forsi hija fantazija tiegħi fuq il-grey list. Tista' tella waħda l-lista bon ħalli nkun ċert li mhux qed ngħid kretinati. Pereżempju kien hemm jidher li hemm iż-Zimbabwe pereżempju. Jidher li hemm ċertu pajjiżi li meta nimmaġinhom pjuttost maqtuwajn mill-kummerċ tal-punent kif nafu aħna. U jekk naqgħu f'dak jien korrett l-ewwel net meta ngħid dawn l-affarijiet. Meta nimmaġna li Zimbabwe spiex ta' ma. Qedtilkom jiena l-ewwel ħaġa li qed naħseb huwa li Malta l-ewwel darba li qatt kien hemm pajjiż tal-European Union, a full EU member state li ġi grey listed qatt ma ġrat qabel kienet. La tinsix Iceland mhuwiex membru tal-EU, Iceland huwa membru tal-European Economic Area li EA, diġà kien sinjal hemmhekk illi isma' l-FATF il-fatt li inti fiż-żona Ewropea mhux insurance kontra li tiġi grey listed, sewwa xi ħaġa li tista' tiġri kien sinjal. U aħna Malta konna l-ewwel membru tal-Unjoni Ewropea. Imma dak li what that tells you huwa li normalment pajjiżi bħal Malta ma jsibux ruhom f'dik il-lista. Ma Malta kienu ġew grey listed Haiti, Philippines u South Sudan. South Sudan fejn Darfur. Naħseb. Marija Darfur fis-South Sudan, ġifieri aħna qed daw pajjiżi fucking estremi. Jiena illi kif ta' ċekkja waħda jekk fejn kien hemm il-traġedja ta' Darfur. Kif taf tikka autopromozzjoni ma niddejaqx minna jiġifieri meta. Shameless bro, jiena pro voice ta' vera. Bniedem skifus b'dak il-mod li jokes apart. L-ewwel ħaġa li osservajt meta ġejna grey listed mort fuq LinkedIn u ktibt ma nistax ma ninnutax illi Malta qiegħda fuq il-grey list dak iż-żmien kienu għadhom kif ħarġu l-Amerikani mill-Afganistan u kien hemm dik is-sitwazzjoni ultra traġika jiġifieri. U l-Afganistan le. Which is, jek taħseb dwar, it's quite striking, jiġifieri. Imma li rridu nżommu f'moħħna mbagħad ħalli niċċajtaw to keep it light, imma li rridu nżommu f'moħħna kollu għalli daw l-awtoritajiet they work on a cycle. Sewa, jiġifieri inti tittara meta jkun wasal għar-review tiegħu dak li jkun u daw l-affarijiet kollha jiġifieri. Alright, hemm proċess ċikliku naqblu, però kemm hu frekwenti? Kull 5 snin, 4 snin?
kemm ilna l-Afganistan. Le, Tara kemm ħossni Amerikan kemm ilna l-Afganistan. Uħuti il-Marines, my brothers with the boots on the ground. Kemm ilhom l-Afganistan? Fis-sens l-Afganistan ilhom moħxin l-affarijiet domen 20 sena. Le, ara, mela, ħanerġa' ħanitkellem bħala xi ħadd li jaħdem f'das-settur. Jiena settur kif diversi drabi nemmen ħafna fih, però hemm ħafna kontradizzjonijiet fih. Waħda mill-kontradizzjonijiet, waħda mill-affarijiet li fil-opinjoni tiegħi ma jiffunzjonawx kif għandhom jiffunzjonaw huwa dal-kunċett kollu ta' geographic risk, xiġifieri. Aħna fid-dinja finanzjarja kif tkellimna ħafna llum jiġifieri, nibdew mill-prinċipju li lira ħirġa minn post u lira ħirġa minn post ieħor, waħda miżjed ċans li tkun maħmuġa mill-oħra, per prinċipju. Issa, dal-kunċett on paper jaħdem, jiġifieri. Però mbagħad meta naslu fir-realtà biex timplementaħ fir-realtà huwa messi ħafna. F'liema sens. Fis-sens dal-kunċetti ħafna drabi jispiċċaw jippenalizzaw pajjiżi illi mhux neċessarjament jafu jilagħbu jew għandhom biex jew iridu jilagħbu l-logħba diplomatika u l-logħba internazzjonali. Ħanejdu xi ħaġa li ħafna nies jafu jiġifieri. Il-lira maħmuġa jaf toħroġ mill-gangster li qiegħed ir-Russja, jew jaf toħroġ mid-dittatur li qiegħed fil-Afrika tas-Sab-Sahara. Però finalment dik il-lira maħmuġa fejn tmur. Dik il-lira maħmuġa issir villa Chelsea. Dik il-lira maħmuġa issir Ferrari għaddej fit-toroq tat-Toskana. Issir appartament f'xi high-rise New York. Jiġifieri hemm ħafna kontradizzjonijiet f'din id-dinja ġvera. U hemm tendenza illi nippenalizzaw ħafna l-pajjiżi minn fej hemm iktar forsi ċans li joħorġu l-flus maħmuġin. Għaliex ikunu instabbli, għax ikunu fqar, għax m'għandhomx biex jaħdmu. Imma l-pajjiżi li finalment jibbenefikaw għax il-flus isibu ruħhom iduru fl-ekonomija tagħhom, ħafna drabi jkunu pajjiżi oċċidentali. U hemm ukoll raġuni għalija l-ħaġa li għal-fatt li l-kriminal li qed jiġġenera flus maħmuġin ma jridx li hu stess jitfotta mill-istess ċirkostanzi li approfitta ruħu minnhom hu stess biex jiġġenera l-flus maħmuġin. Xirrid ngħid? Jekk intem l-instabilità jew l-korruzzjoni u bis-saħħa tagħha inti kuntratt li ma kellekx tieħdu ħadtu. Jiġifieri, jew għamilt xi ħaġa maħmuġa u għaddejta lixxa. Probabbli jekk fil-pajjiż tista' tagħmel dawk l-affarijiet at great scale, jista' jkun hemm il-problemi. Jista' jkun li l-pulizija huma korrotti u jitlifqawlek il-bib għax m'għandhomx grazzja miegħek. Imma inti kriminal ma jridx li jkun esposta dawk l-affarijiet. Il-kriminal irid imur mal-girlfriend tiegħu jagħmel ix-xirja Harrods. Jiġifieri, il-kriminal hekk irid, il-kriminal he wants a nice life. Dat tip ta' kriminal, jiġifieri. Allura, da joħloq ħafna kontradizzjonijiet f'din id-dinja. Allura, where does that leave you morally? Charles, kif tixtarrek di situazzjoni inti tipponta li l-ipokrazija? Conflicted, fis-sens illi... Jgħet tipponta li l-ipokrazija? In part hemm element ta' ipokrazija, in part jista' jkun ukoll sempliċement the way in which our legislation digests these concepts għadu mhuwiex sofistikat biżejjed fis-sens. I'm going to go into the weeds ta' ġifieri, imma importanti li nagħmlu. Weeds are very popular. Ġifieri. Ma smajt xejn. X'għandna ħibi. Kull entità li hija soġġetta għal daw ir-regoli hija obbligata li tevalwa ir-riskju ġeografiku li hija esposta lih. U biex jagħmlu dawn l-affarijiet huma igwidati biex iħarsu lej varji sorsi ta' informazzjoni u riżorsi. Fosthom l-FATF innifsu. Issa, jekk inti tmur fuq l-FATF u ħatfittex l-Ingilterra, jiġifieri, l-Ingilterra meta sibha mkien il-listjata, the arch model democracy speċi, imma xorta waħda ħafna mill-flus maħmuġin isibu ruħhom hemmhekk, u meta taqra l-investigazzjonijiet u tara x'ikun qed jiġri jkun hemm ħmieġ kbir. Imminti il-notar
li qiegħed bil-qiegħda fl-uffiċċju tiegħu ma tistax tistennieh li jagħmel investigazzjonijiet forensiċi ta' dan it-tip. Dan ħajmur ħajar isma' fir-riżorsi li jeżistu hemm barra fuq il-listi tal-FATF u fuq dan l-affarijiet x'hemm miktub. Però nista' nifhem li ġifieri int tagħmel dawn l-aneddoti ta' nafu oligark mill-Belarus li jsib ruħu Villa Kensington. Biex nista' nifhem għalfejn Villa Kensington hija seduċenti għal delinkwenta dik ix-xorta li naħseb li nistaqsi dwar huwa minnu li l-ġurisdizzjoni Ingliża qiegħda tagħmel iktar milli qegħdin nagħmlu aħna. Ara, li nista' ngħid dwar l-Ingilterra jiġifieri huwa biex tikkombatti daw il-xorta ta' illi kapaċitajiet ta' infurzar l-Ingilterra għandha u għandha kapaċitajiet ta' infurzar b'saħħithom ħafna. U għandhom anki strumenti legali interessanti ħafna. Palma huwa pereżempju dak li jgħidu di Unexplained Wealth Order. Kien hemm każ interessanti ħafna. Unexplained Wealth Order huwa simli ħafna ta' what it says on the tin. Jiġifieri li inti l-awtoritajiet jiġi fuq jgħidlek daw il-flus kollha li inti tiddisponi minnhom minn fejn ġejjin. U jekk inti ma tix kapaċi tagħti spjegazzjoni tajba tagħhom, inti teħilha jieħduhom dak il-flus u tmur il-ħabs. Jiġifieri. U li ġem xi parametri tajm ma jistgħux ġast imorru fuq any old man in the street u jattakaw b'dan il-mod jiġifieri hemm salvagwardji madwarha. Imma xi żmien ilu pereżempju kien hemm il-każ ta' kien hemm il-mara ta' wieħed mis-central bankers tal-Azerbajġan, dal-mara tiegħu kienet tgħix Londra jiġifieri u dina kienet ovvjament inti kap ta' Central Bank kollu salarju tajjeb, imma ma jkunx miljardarju normalment jiġifieri jekk il-flus tiegħu ġejjin minn dak l-impjieg. Jiġifieri. U dan il-mara tiegħu għamlet xi strakont ta' xi somma straordinarja ta' ġvis tal-boni ċekkja fil-każ li ta' xi 14 miljun sterlina Harrods il-mara tiegħu shopping. Kif ix-xjada ħad tagħmilhom dak it-tip ta' tagħmilhom xi mod jew ieħor jiġifieri, imma kemm fuq medda ta' kemm? Ma nafx ma niftakarx eżatti, jiġifieri, imma again 14 miljun shopping minn ġo a fancy supermarket, imma still a shit ton of money. Kemm il-Madonna tixtri fancy handbags, jiġi qasik ikunu 10,000 euro l wieħed ukoll tixtri vapuri, jiġifieri. Tal-life mission di. 16 miljun Harrods. Proset, dakku, hemm. Mystery woman who blew 16 million at Harrods is wife of disgraced Azerbaijani banker jailed for stealing 125 million. Naqra mid-Daily Mail. L-Ingliżi, però, u hawnhekk illi ħanna bħala pajjiż fallejna u male, aħna meta kien hawn dat tip ta' affarijiet, issa li forsi bdejna neċċaqalqu ftit. L-Ingliżi ħarġu dal-istrument ġdid li kellhom l-Unexplained Wealth Order marru fuqha qalula ma qalulix isma' x'inti daw il-flus u ma qalula isma' inti daw il-flus din l-ispiża oxxena straordinarja iġġustifika li daw il-flus huma leġittimi. Ma kinux kapaċi jagħmluha waħlita. U issa għandhom case law, they've used it in the wild, jiġifieri. Lost on appeal, Charles. Jiġifieri. Already lost on appeal. Lost on appeal, ġviri il-fet l-appell. Wife of jailed Azerbaijan. Loses filed final appeal against Britain's Unexplained Wealth Order. Ġviri lost the appeal. Ġviri il-prosekuturi ġambu għazewċ bella wiela li la sewa. Ġviri appellat. Ġviri xirrit nejt biex natu credit where it's due. Ġviri il-forzi taħħom they could react to this kind of situation. And they had also the will to react. And they had the will to react, ġifiri. U l-istess kemm il-darba dimostraw l-Amerikani, ġifiri l-Amerikani li, again, fil-comments min jaf kemm hemm nies anti-US u fox l-Amerika u hekk, ġifiri. U I mean 50% of time kollhom raġun ta' biex inkunu għedna kollox. Però meta Malta kellna bżonn lajnuna biex insibu l-min għafas it-trigger fuq Defni Caruana Galizja, l-Amerikani kienu li jgħinuna. U l-kriminali internazzjonali li ma jibżaw minn ħattu minn xej, jekk hemm ħaġa waħda li jibżaw minna, huwa li jsibu ruħhom ġo ħabs Amerikan. U l-granallat tal-kartels, il-ċapo daw, minn dak li jibżaw. Jiġifieri l-lungamanus tal-criminal enforcement Amerikan u reverberations tiegħu hemm element pożittiv importanti minnu, jiġifieri. Xi jagħmel ħabsa Amerikan daqshekk tal-biża?
Biss ipoġġuhom fil-ħabsu jibqgħu hemmhekk hu. They Hemm actually ċertu permanenza. They actually put them in F'arranġament. prison and it would be a real prison. Mhux qed ngħid li l-Amerikani perfetti jew li ma jkunx hemm korruzzjoni u dal-affarijiet għandhom strad difetti kollha tad-dinja kollha l-Amerikani. Però jekk hemm xi jekk hemm criminal enforcement bodies fid-dinja illi Ma tix ixxellifa kriminali magħhom. ma jaħdux pjaċir ixelfuha magħhom, Mo bla dubju. bid-difetti kollha tagħhom tal-Amerikani huma. U di tal-unwarranted wealth, Unexplained wealth order. unexplained wealth order. Malta reċentament daħħalna liġi simili jidir li jisimha PICO. Il-Proceeds of Crime Act, il-POCA naħseb? Poka. Oh, yeah. Iva, ħankun onest, dik il-liġa di ma xtarrejtiex u safejna fjena għadna ma użajnijiex. Le, jinkontet, insomma, Laqas li kif ħanpoġġija, Malta għatma kellna problema bil-liġijiet. Il-liġijiet Maltin, u di għalila l-manifal, ġifiri. Il-liġijiet Maltin, grosso modo tajbin. They say what they should be saying. Għatma kellna problema bil-leġizlazzjoni, ok, kultant noqodu ngergru għax il-linji gwida ma jkunux whatever. Il-liġi Maltija, grosso modo, hija tajba. Aħna Malta kellna Għalfejja daqsek problema. tajba l-liġi Maltija, x'wassal biex ikollna daqsek liġi Ifimni, kapaċi? għanna avukati eccellenti, u le, ma jokes, I mean, li tikteb liġi tajba mux daqseg diffiċli. In comparison ma, u ħafna zed diffiċli li titfa xi granalla l-ħabs. Mill li tikteb liġi tajba. Li tikteb liġi tajba, I mean, kollok nis well-educated, kollok nis li xtarru liġi, aħna għanna storja ta' avokaterija li għanda ċerta eruq fil-pajizi, ġviri, aħna liġi tajba nikdbuha. X'nu ma l-eluqat tal-avukaterija? Ifimni, aħna, kif Ta' Malta. aħna nazzjon ta' avukati, ġifiri, u għanna storja legali tagħna, għanna sistema legali partikolari tagħna hybrid ta' liġi ċivili kontinentali u idejat li ġejjin mill-common law jurisdictions, mill-influenzi Ingliżi, għanna storja twila ta' nies well educated illi jkunu involuti fil-liġi, il-professjoni dejjem gawdiet minn ċerta prestiġu, jiġifieri, dejjem tiġbed Aħna in-nies. nazzjon ta' avukati, xi tfisser dik? Kemm l-avukat joħroġ kull sena mill-fakultà 100, 150, 200. Jien immaġinajta li speċa bħalma l-Amerikani għandhom il-forefathers. Le, ma Aħna il-forefathers tagħna kienu avukati. għanna a good long-standing legal history, però, I mean, nerġa' ngħid, infindej konti li tikteb liġi diffiċli ta' ġifieri, imma huwa sforz ħafna inqas kbir u importanti mill-infurzar tal-liġi. Inti biex titfa' kriminali l-ħabs. Nodu naħsbu dwar ġifieri. U da mhux kriminal xi ħadd iġġieled ġobaru fuq qawwiet xi ħadd ieħor, da kriminal sofistikat multimiljardarji ħafna drabi. Ġifieri inti biex tasal sewwa, l-għod tinduna. Diġà diffiċli għax huwa jaħbilek. Tittiġbor l-informazzjoni sewwa b'mod illi inti you're going to be able to demonstrate from historical records li huwa tipprova jaħbilek sewwa beyond reasonable doubt li hu kriminali. Irrid ikollok il-pulizija li għandhom il-kapaċità u r-riżorsi jagħmlu daw kollha xi forsi kapaċi jaqbdu wieħed imma forsi mija għaliex ma jħilux għalihom m'għandhomx in-nies. They run out of people and time. Jiġifieri. Trid il-rida politika u s-saħħa politika illi mhux ikollok il-Ministru li da ħabib tiegħi ħalli ħaddej sewwa. U dawn l-affarijiet they all have to come together. It's a very complex machine. U jekk waħda minnhom biss tinkiser, jiġifieri, jekk inti tagħmel kollox kif suppost ma tinkiser biċċa minn l-ħaġa ma naslux. Ma nsemmu xejn aħna nafu fil-każijiet wara l-Panama Papers u hekk jiġifieri. Kollox a matter of public record, Manfred Galdes li kien at the time il-kap tal-FIU fid-depożizzjonijiet tiegħu l-inkjesta ta' Defni Caruana Galizja qal jiena investigajna l-każijiet jiġifieri, badna għamilna rapporti tagħna, ir-rapport kien qal niftakara ċar daqs kristall, mort fiżikament u tajtu fiżikament lill-Kummissarju tal-Pulizija laqqas xejdu l-messaġġier ma fdajt. Jiġifieri, poġġejna r-rapport qudiem il-Kummissarju tal-Pulizija għamilna l-biċċa tagħna, stennejna, irriżenja l-Kummissarju tal-Pulizija. Coincidence? Maybe. Però mbagħad irriżenja l-Kummissarju tal-Pulizija ieħor, irriżenja l-Kummissarju tal-Pulizija ieħor, irriżenja l-Kummissarju tal-Pulizija ieħor,
U fl-aħħar kien hemm xagħat li baqa'. Jiġifieri li rrid ngħidu għadan, f'dak il-kuntest jiġifieri kellek probabbilment parti mis-sistema li ħadmet. Kellek il-biċċa tal-FIU li saret sew. Meta wasalna l-biċċa tal-pulizija, that piece of the chain, Il-ħolqa. Fallietna. donnu, allekatament, ma ħadmitx. Dondu għamużmeċi għanni, bro. Jiġifieri it's very difficult to throw a criminal in prison. U meta ngħid a criminal mhux jibidillu li faqgħu iċ-ċaħat għax siker. Imma a real criminal is very difficult. Jiġifieri taqra l-ister taqra l-ister tal-kartel Sud-Amerikani u hekk li they would have the government in the palm of their hands daw in-nies. U tista' tifhem għaliex għax I mean inti jekk on the one hand you have a bag of money. U on the other hand, I have a gun. U bħet jew liħor jħan persuadik. Plombo u plata. Plomo u plata, eżatt. I mean, it's a pretty good sales pitch. Ġifiri, and it's difficult to beat. U realtà li jena u inti, if we were to be in that situation, min jaf what our decision would be. Entirely. Ma niddelu dixruħi that Pero- I would be on the side of the angels. It's scary and difficult. Le, you'd have to be an absolute moral fucking hero fil-kuntest tal-kartels, pero naħseb li fil-kuntest tal-pajis tagħna naħseb. Il-defni splodew, għata. Naf, li ma I think we kind of il-kartels ma kienu xaw. Fis-sens jiena nħoss li fis-sens li kienaw kartels on a lower level, but the type of I think we invited the devil in through the back door. Iva, pero. Għazilna, int ma konċ leġizlatur Kolombjan li daqqa waħda feċ il-fenomenu Escobar, inti kont leġizlatur elegatament. Li bdejt tiftaħ il-bibin għal nis bħala li sader. You don't need to be Escobar to be intimidating and to be scary. Biex nkunu għedna kollox. Biex nkunu għedna kollox. U hard crime Malta kienaw. Wow. Bla dubju. Jiġifieri. Pero dawk isom ġew ingaġġati eżan, mux eżan afterthought, imma bħala tini parti tal-istrateġija. L-ewwel parti tal-istrateġija, saħxet namlu ħafna. Forsi digressjonijiet. Mux postu. Kompliment. Le, ma kif għanpoġġa, to go back to the question, għaliex kellna liġijiet tajbin u l-affarijiet l-oħrajn le. Li tiktab il-liġi tajba, li fef ħaġa minnom dawn l-affarijiet. Ġifieri. Umbat trid Ma bat li tagħmel l-affarijiet l-oħrajn u ħafna diffiċli. Naslu tajtiju. Naraw xi darba naf li ma tħobbx tagħmelhom ħafna dat bassir. Nibża li le, fis-sens nibża li biex inkunu għandna kollox. Mindu ġejna taħt l-amministrazzjoni ta' Roberta Bela, qisu xi forma ta' titjib kien hemm. U jiena dejjem l-ħaġa li ngħidu huwa li aħna bħalissa we can't tell apart good Robert from bad Robert. Xirrid ngħid. Aħna bħalissa għandna amministrazzjoni ġdida illi li kieku it had all the good intentions qiegħda tagħmel grosso modo fl-opinjoni tiegħi dak li qiegħda tagħmel. Għax inti ma tistax tibżmantella criminal networks ta' dik il-magnitude millu mal-għada isu qatt ma kien xejn. It explodes in your face. Ġifieri, these people are out to get you. Fl-istess ħin, li kieku l-intenzjoniet huma ħżiena, at this juncture it's still too early to tell them apart. Qegħdin naraw li ġraw affarijiet li qabel qatt ma konna naħolmuhom, ta' ġifieri aħna rajna affarijiet tipo konna Dmitri jiġi xxutjat barra mill-Labour Party, at least formally, xi ħaġa li kienet unthinkable 5 years ago, ġifieri, jew rajna affarijiet bħal pereżempju prosekuzzjonijiet kontra Keith Cambry. Unthinkable, meta konna ħriġna nipprotestaw, meta 2019 li l-ħar ta' 2019. Li kieku xaħat għalilna li kien ħajreżenja Muscat u li konna Dmitri mux ħajqa parti mill-Labour Party u li Keith Cambry ħajrqot Cordin, it would have been perceived as a success beyond our imagination. Jiġifieri, jien ma kontx noħroġ nipprotesta bit-tama li ħajreżenja Muscat. X'kienet it-tama tiegħek allura? Li inti kontem li inti għal-volja taf li probabli titlef, jiġifieri, imma inti dak l-statement fl-istorja għamiltu. Għavolja taf li probabli ħat titlef, imma
importanti li tiġġiela ċorta, volja taf li ħatitlef. Le, fl-echo chamber tagħna kien hemm ħafna da sentimenta li għandna bżonn nżommu l-pressjoni fejni biex l-affarijiet jikkoreġu ruħhom. Fl-ekosistema tiegħi kien hemm ħafna da sentiment li jisma' jekk ħankomplu nafsu issa adesso ma jipjus biex ta' Iva, imma qed nitkellna bl-ikbar onestà ġifieri li jiena l-aspettattivi jiena ma kienux kif ħanpoġġiha forsi actually pessimisti ġifieri minkejja li ċajta hawnhekk imma I wouldn't have been surprised li kieku Joseph Muscat had rode it out. Ġifieri, not at all. Għaxi fimni, l-istoria kienet they had ridden out. Saret ħafna drabi li nexxielu Water of Access. Li rrid ngħid huwa taħt l-amministrazzjoni preżenti jiena jidilli li rajna s-sinjali u z-żerrja tal-potenzjal tat-titjib u daw l-affarijiet kollha li semmejna. And I am encouraged. I am encouraged. So m'intix pessimist. Imma fl-istess ħin Realist? I am encouraged, imma we have to see how things play out. Fantabulous. Mela, bro, nasib fuq dik l-ħar starrija. Nasib għan faraw grok ieħor. Jina tiegħi. Ħna d-diverti bil-blowman tal-lejja. It's nice. Mela. Yes, jek joġbok, Mela, qabel ma naddu għal dak li għandu l-aħħar sezzjoni, ma nix għaġla, ġifiri. Mela, qabel ma għandu l-aħħar sezzjoni, kemm nfakkar xi ftit Madonna. Tajab dal-oban, tlift il-kelma. Avvizi għal-kelma. Mela, fakarkom, naqdu ma fuq il-Patreon, jekkatkom ma naqatux, l-appoċ ta'kom jagħmel preċiżament ir-raġuni għalfejn il-kamera iktar ċara dan l-istaġun ma ta' kontrastata ma l-istaġun ta' qabel huwa preċiżament għax il-blajnuna tal-patruni nexxina nixtru namlu upgrade, grazzi kbira, aħna dejjem nippruvaw intejbu il-prodott speċa bil-limitazzjonijiet tagħna, però l-għajnuna tagħkom huwa parti minn hekk biex inkun interament sinċir lil-lin mill-kontribut finanzjarju speċ ta' il-fat li hemm daqstant nies li jħossu xira li jagħtu din ix-xorta donazzjoni hija inkoraġġjanti ħafna. Fakkar, rajtu dak il-klip jew? Ġalesta kif mort? Famuż. Grazzi lill-sponsors tagħna li huma Derek Sphinx u Free Hour u kol isma' men għandna xi ħaġa lik illum. Għana xaġalik. Dan l-ewwel mistieden li għandna xi ħaġa ta' din ix-xorta li. Fortunata sejjer tajjeb intom. Mela, dan huwa rigal ħlejju mhux għalik imma għall-mara. Aħjar. Mhux hekk. Tant ħafna aħjar. Ħanoħorġok ta' nies jiġifieri lejla. Nista' niftħu nara jew pasta żgħar. Le, ftħu wara. Jiena kont dak kien Valentine's Day meta xtrajt l-aħħar li xajt minn il-karizma kien, aħna x'qegħdin bħalissa li ma kienx Valentine's Day, kien hawn xi festin li kienet jiċċelebra kulħadd. Jew l-anniversarju jista' jkun. Le dak mhux kulħadd ta' kien biss. Imma xajt l-ased vera tajjeb u ħrix ta' nies biex ta'. Process ġmien ħatoħroġni ta' raġel hawnhekk. Tara reġa' il-prova l-pettorali, M'hemmx għal xejn, inutile. Di Mixini Collection. Imsielet, ma kif nistanejn il-reġija. Il-reġija ġifieri, iktar il-fuq, hekk ġifieri. Il-barti jekk jisimha Elizabeth. Elizabeth. That's the utmost of royal names biex ta' preċiżament l-isem ta' reġina. Iva, dik hija probabli waħda minn affarijiet li statejt biex iddejjaq, ġifieri u għamilt sew li qed. Id-deja għal-affari li jisma' jisa reġina? Bħal reġina? Iva, ma għax kienu jgħoddu jgħabdu maħħa saba ma t-kienet zaħira u dal-affari. Ma tajjeb. PTSD? Pero anka kif tajda, inti għandek dan it-ton reali. Ma nistax niġi għax issa irrid imur nikol ma' Elizabeth. Mu kif tajda ma nagħmilx sewi, m'għandix il-fakultajiet sofistikati tiegħek. Fimni s-sanna flimkien mindu konna tfal jiġifieri. Ilek jew, aha. Mindu kelli 19, għandi 36. Stram. Ħafna żmienu.
Avvent twil. Avventura kbira. Avventura kbira, U pjaċevoli, Ħafna, ħafna. ħafna, no regrets. Kemmu kbirek tipo hemm ħafna kif ngħid. Ma nafx mara tipo għandna dal-element ta' komplott ħafna flimkien astra. Aħna buddies, u. Dak il-buddies, dawk l-unspoken conversations blajn. Titkun buddies f'relazzjoni biex tkampa fit-tul. Ek ma tkunx buddies at some point tixba. Ekku. I endorse, my name is John Malia and I approve of this message. Mela, issa ħanaddu għal-parti li ħanaddu fil-qosor, ma nafx di ta' fil-qosor noqtlu għar, bux fucking xie semmi ħalba ma ġabnix. Pero, u kol, interessantament, nil-parti ħantik bieċan nugget ta' informazzjoni, zomma, ozza, huda miegħek id-dar, u għasifuha, miġjuba lilna minn Sanja. Issa Sani, familjari ma Sani huwa spa li l-inħaw, mux li l-inħaw ta' naxar, in-naxar. U għandhom flotation tank. Familjari ma l-konċett ta' flotation tank. M'għandix idea fi xejn nitkellmu. Troglodita. Mela, flotation tank huwa bażikament isu dal-pod enormi, ma enormi, fih forsi daqs dil-kamra hekk. U għandu saline solution, ġofi, kollu saline solution ġofih. Għawija ħafna, ġviri, il-kontenut ta' melħu għawli ħafna, speċa ratio. Issa kif id-Dead Sea biex niftehmu. Eżatt, issa kif id-Dead Sea. Dik huwa biss ma l-ewwel parti tal-esperjenza. U bħal inti tipotot minn dut fuqu, tala il-pod, allura inti tiġi f'dlam ċappa. Sawa. Allura inti, speċa l-skop huwa li aktar mażid minn daw il-facets tiegħu, aktar tmewwet sensi minn tiegħek. Ġifieri inti tispiċċa fid-dlam, ma tisma' xejn, tiflowti allura ma tħoss xejn, it-temperatura tal-flotation tank huwa più o meno l-istess bħal tal-arja fil-ilma u l-arja l-istess, ma tħoss xejn u li jiġri men fih esperjenza inkredibbli għax. Mela xiġi. Sensory deprivation tank. Sensory deprivation tank hija la darba qegħdin speċa f'podcast naqa' tekniku, naqa' akademiku, Wejza wkoll istra influenzajt il-Wejza wkoll biex itina il-terminu propju tiegħu. U li jiġri, it's amazing għax inti tipo moħħok ma jibqax jiffunzjona l-istess, għax moħħok jipperċepi l-eżistenza trammite daw is-sensi. Allura hu jibda jfittex biex iħossu li huwa bniedem, ma jibda jsib xej fit-truf tiegħu. Allura jdur fuq innifsu. Jibda jdur fuq innifsu, jibda jipproponi ovvjament isbiet bħal meta simili naqra l-meta tipprova l-meditazzjoni. Forma ta' meditation, u senti ħafna iktar inti sa' meditazzjoni għamela darba tnej kuljum. Imma meta għamilt dal-flotation issir sors ħafna iktar qawwi ta' meditazzjoni u l-iktar ħaġa assurda, esperienza li ma konċet nipretendi kienet li moħħu kiet ma tkun ta' meditazzjoni għandu tendenza jibda jiproponi l-ek l-idejat. L-ewwel jkunu idejat li jkollhom biex xorta ta' funzjoni ta' se tagħmel illum jew isma' dak il-kontri tħallsu. U mbagħad inti meta jirnexxielek speċi tikkumbatti dik it-tidal wave ta' ħwejjeġ utilitarian, jibda jiproponi l-ek l-idjozziji, fakrek fuq innaf l-ewwel crash li kellek u kemm ma jritek ikra. Imma mbagħad bil-flotation tank li jiġri huwa li daw l-ħsibijiet isiru oġġetti. Ma nista' nispjega b'mod ieħor iktar mirqub minn hekk m'iniex kapaċi. Isiru oġġetti u jibdew ishom jikkollassaw fuqhom infushom. Ma nafx qatt rajt il-cartoon Inside Out. Le. Hemm parti insomma fejn tibda tmut il-parti ħalliema tagħha. U l-ħsibiet tagħha jibdew ishom just falling apart. Issa qed tara magna ta' karozza hekk xi bang bang pereżempju, just falling apart taqder u l-ħsieb jibda jiġrilu hekk u inti tiżvojta ġifieri wara sija f'dat-tank. Tiżvojta u bla dubju hija esperjenza li nirrakkomanda u mejt biex nerġa' mmur nagħmilha dal-waqt. Fil-fatt ħammur nagħmlu dal-waqt, xi ġimgħa, ħammur kollha nagħmlu dal-waqt. Mhux ġimgħatejn oħra. So, mela, flotation tank, kollok ċans.
din il-parti fl-arba żgħant ħankomplu konverzazzjoni. Mela, għajd li naqra fuq Dune. All right. Anke għax. Volta paġina. Volta paġina. Meta ktib Dune fil-Google. L-unika ħaġa li sibt ritratti ta' Karl Stani Navarra. Għalfejn Dune. Mela, it-tieni ħajja tiegħi, apparti mill-li niċċekkja l-fatti online, huwa il-mużika. Jiena ndoq il-bass, electric bass, illi minnu kelli fuq. Għax inti stabli. That's a good approach, ġifieri. Ngħid il-verità kien meta kont teenager kien cool li tkun f'band, nasab għadu cool, ġifieri. Il-bass kellu 4 strings. Il-mistik għadu hemm tal-band. First teenagers, I have no fucking clue x'jaħsbu teenagers. Ġifieri, I mean, nara TikTok u ngħid le mhux għalija, speċi, ma nafxu. Imma naħseb li cool ta' ġifieri, naħseb li cool. U naħseb jekk ma tkunx tipo fit u atletiku, it's a good way to put yourself out there ukoll tkun id-doq kitarra u naħseb xorta tajjeb, it's helpful. Imma insomma, il-bass kellu 4 strings. Do you often feel like the guitar, inkont uħos ħafna l-gitarri is like an extension of the penis? Fimni, it's very phallic, u l-kitarra, and you whittle on it, u dal-affarijiet kollha jiġifieri. U anka inescapable il-ħsieb. Anka l-posture tara l-slash. U on that topic, I mean, il-bass u għandu it has more girth, so let's put it this way. I mean, kollox tajjeb. Meta kont teenager, u tara l-bands, u l-bands kunu cool, u ommi kien eċtrat li tape tal-Metallica, ma nafx għaliex, ġifieri, mis-suq ta' Marsa Schlock. Kien eċtrat li load dak iż-żmien u kont nisimgħu fuq tipo qabel kont nisma' l-Bomba Mix u hekk ġifieri kont nisma' il-load tal-Metallica meta kelli 13 dik kienet rivelazzjoni kbira il-lala kemm cool dan nies jiġifieri. U tara l-istrumenti tara l-bass għandu 4 kordi, ovvjament jekk għandu 4 strings mhux 6, ovvjament ħafna se faċli biex titgħallmu. Ovvjament stupida ħafna meta tkun teenager tkun stupidu sewwa. U kom dejt indoq jiġifieri kif ħanajt l-istoria, mbagħad kif wasalna għal-Dune. Insomma, inni ħafna ntista l-mużika mindu kont teenager, jiena prinċipalment self-taught għalkemm għandi xi knowledge ta' teorija. U Dune ġie format fi-2017, ġifieri meta ġejt lura mill-Ingilterra, kont minn żmien inqattafna ħin l-Ingilterra, ġejt lura Malta, ġifieri kont involut fix-xena mużikali. U għad mill-ħbieb antiki tiegħi kien Mark Abela magħruf bħala Zizza tal-Brodu. Ġifieri. U jina u Mark konna ndoqqu meta konna tfal, konna 19, ekki konna ndoqqu fl-imkien ġifieri. U meta ġejt lura, konna tkellimna għadna ena bdew nagħmlu xi ħaġa fl-imkien. U dak iż-żmien għall-ewwel darba, jien kont dejjem nipprova nċekkċekk xi ħaġa nikteb xi biċċa mużika jew hekk jiġifieri. Però dejjem kienu strumentali. Qatt ma kien irnexxieli nikteb il-kliem għalihom, għax dejjem kont nipprova nikteb bl-Ingliż. U qatt ma kien jirnexxieli, jiġifieri. U it didn't sound right. Sejna l-Inglis nħobbu ħafna u naqra ġifieri pjuttost fluenti, ma meta kon nipprova nikteb song bl-Inglis, it didn't sound right, kien ikun hemm xi ħaġa ma taħdimx ġifieri. U jiena Mark konna bdejna poġġejna bil-qeda għedna nippruvaw, nibdew niktbu is-songs. U kont qed issa nipprova nikteb is-songs bil-Malti, kienet ċaġa cool, kienet jagħmlu Marja tal-Brikkuni la kien ilhom numru ta' snin, ġifieri ma fintajniex assolutament aħna, we are standing on the shoulders of others, ġifieri. U minn hemmhekk nibet it-tune, u hemmhekk ħadmu f'daqqa waħda l-affarijiet bdew ħirġin songs ġifieri li they made sense. Almenu jiena kien ħoss battom l issa jekk mhux bux m'hemmx tagħmel. Ġbin kon ġas ma jċi affarijiet minn tiegħek. Imma ħanejtek, to me, għalija, il-kanzunetti they sounded right, kienu jinstemaw onesti, leġittimi ta' vera, ma kienux jinstemaw qisu qed nipprova nkun xi ħadd ieħor, kienu jinstemaw sniet nisma' li l-nifsi. Ovvjament ħobb nisma' li l-nifsi ċajt. Infatti kellek tikkwalifika bil-kelma ċajta. Jew mhux ċajta, jew mhux ċajta. Naħseb jiena minn dik l-autostedina tal-podcast li naħseb issa twasal irridu nakkontawha. U peress li jiena u Mark, I mean, pjuttost intisi ta' xena mużikali ma raj armajna l-grupp, ġifieri Justin Gallia, il-kantant, naħseb illum il-ġurnata kulħadd jaf minnu, ċerta Ryan Refalo, Paul Torpiano, jiġifieri, id-dizza kien id-drums. Paul Torpiano huwa Patreon, jidirli. U vera, Paul Torpiano huwa Patreon. U it-tip ta' bniedem li jkun Patreon, raġel sew ħafna tal-affarijiet. I salute you, sir. Raġel kbir, Paul Torpiano. U konna bdejna
Palissa jtiex barra minn Malta. Isalva l-ħajt ta' tfal u jagħmel ħafna affarijiet. Għandkom eroj fil-band. Laħxu, tabib pediatriku, isu prime example of humanity u il-Paul Torpiano, ġifiri, no juża ħafna l-ħagġa. No juża. Mensu. Tiprofa siblu difettu, ġifiri, tibda tejda probla jkun antipatku, mu jefol li jkun orrajt u koll, ġifiri, vera antipatka l-ħagġa. Sense of inadequacy tal-ostja. Almenu qasir, dik laqwa ħagġa di għandu, ġifiri. U bdejna dal-band, id-juni, ġifiri, u ktibna dal-album il-ħlas, ġifiri. Xifrent il-band jismu Dune, l-album rrit bil-fors ikun jismu l-ħlas, ġifiri. U il-ħlas, childbirth, ċaġa ġdida, u fint il-ħlas as the logical counterpart li tifti Dune, ġifiri. Dune u fijan metaforiċ, il-ħajja pala dejn, sawa. U konna ktibna dal-album, dak iż-żmien kelli ftit iżjed minn 30 kelli. Tal-punt għadu ma'kom id-żidza? Id-żidza għamel jisu l-ewwel sena magħna u mbagħad kellu jisu moment ta' rendi kont intern fejn realizza li jisma' jekk jkun jafda l-band jista' jkun committed lej il-band ju l-brod u fejn huwa l-frontman jiktab is-songs u bl-istess mod. Ma kien wieħed miż-żewġ fundaturi. Jiena u d-żidza l-għal ma bdejni ħedjun jiġifieri. U mbagħad l-ewwel persuna li daħal u wara d-żidzek ma se jiżbal kien Justin. Ġifiri il-kantan, li ħana l-lena fuħ again minn konna zaru, he was like the logical person to speak to, ġifiri, għaxan parti mill ħabib kbir tana, minn kantan ta' kapacitajiet tekniċi gbar. U ktibna tal-album, il-ħlas, ġifiri li kien album dwar il-mewt. Ġifiri dak iżmin ftit ikkitba ikkelli u endings in ġenerali għaffajt jintemmu, kelli ftit iżja minn meta ħriġni il-ħlas. Is-songs inkitbu meta kont bisti 30 ftit, ġifieri kollok dak isu optimistikament in-nies jgħidulu quarter life crisis jew xi ħaġa hekk, very optimistic term. U my way of processing dak il-xokk, ġifieri kien li ktibdaw is-songs. Ħriġna tal-album, issa ħriġni meta 2019 jiġifieri. So it takes a long time inti taf aħjar minni jiġifieri to get music from conceptual stage to the real world. Jiena naqta salvaġġ ta' minn koma u jiddispjaċini fi naqgħad Tony Drago tal-hip hop Malta. Tony Drago ġenju, ma l-xini mhux I'm implying both things. Imma Tony Drago tajjeb. Kalissata u sabżata. Le ma Helena għad ekku stjaman tanċin tħob nżommu fuq il-kuk. Issa tal-limt insir ħafna ktar paċenzjuż. Le, aħna band pala band afflicted minn djuqija u perfastjonizmu kbir, jiġifieri. Issa eksirt, ma meta kont iżar. U isu li xtiktana matul iż-żmien żviluppajnieh li jisma' aħna nkunu band kif npoġġija li jekk ħad isimgħu dal-band jekk ħad isma' l-album l-affarijiet ikunu spot on. Ma jfisix li għandu jkun kulħadd tek, ta' ġifieri nħubbaz ħafna meta l-affarijiet ikunu tikkarem xekk li jogħġbuni wkoll, ġifieri. Imma aħna kienet deċiżjoni tagħna, deċiżjoni stilistika li it's polished, it's a bit shiny, speċi. Issa wasalna. Which is the beauty of it, Ġifieri hu għandu sens kbir ta' xu melankoliku, mela. U melankoliku, ma fl-istess jien tużaw ħafna dan is-sint fl-isfond kważi. Bej sint u jisom daw l-ħna ta' korit that are very hopeful. U żewġ. Fil-fatt għandna nippruvajna nagħmlu f'dak l-album kien illi naqbdu tema li huwa heavy jiġifieri tipo. U titfgħu l-attama fiha. Imma li nitfgħu naqgħu pop fih. Li ġifiri inti tisma' pop hook li inti tista' tkantaħu li jibqa' f'idnejk, ġifiri dik kienet għalmenu dik kienet l-idea ġifiri. U mbagħad kellna il-vantaġġ kbir li bil-5 membri at the time kellna 4 li they were all competent singers. L-4 l-oħra mhux jiena, ġifiri, jien l-unika persuna jien nitkellem biss ma nkantax għal ġitta kulħadd ġifiri. Imma il-Paul Justin, ovvjament, Ryan, il-kitarrist, u il-drummer li kellna dak iż-żmien, Michael Vellazar, they were all accomplished singers in their own right. Ġifieri Paul minnu nifsu seta kien ikun il-xejdulu, il-main vocalist ta' ħafna bands kien ikun hu, ġifieri, probably anke Michael. U ma kienux sempliċi fatt li Justin tatu kantant stra eccellenti, ġifieri. U allura stajna għamlu ħafna xogħol bil-vocal harmonies.
U Malta ma tantxaw gruppi li għamlu għadik, għax il-folk l-ħamis għatna mizzi affarijiet antipatiċi biex tagħmel, speċjalment to pull them off live, diffiċli ħafna. U konna xortati bizzet li kellna grupp ta' nies li they could pull it off. Ovvjament il-vocal harmonies jisebħu jagħtu pop vibe lill-affarijiet. U der throughout, imma ġifieri anke tul il-versem qegħdin u anke Ovvjament ċertu bridges hemm qegħdin. Mela, hemm ċerta affarijiet tista' tagħmel fl-istudju li ma mhux neċessarjament nagħmluhom eżatt l-istess live. mhux hekk. Jiġifieri għandna kellna dejjem ix-xorti tajba li ħdimna ma' David Vella ta' Temple Studios u raġel brillanti u parti importanti mir-revival li qegħdin naraw u li rajna fil-mużika lokali, jiġifieri li ħafna mill-aqwa xogħol fl-opinjoni tiegħi li ħareġ f'dal-pajjiż f'dawn l-aħħar snin fej speċjalment fil-mużika Maltese language, jiġifieri peress tkellimt ħafna żjed fit-tul ma' Mario fuq dal-affarijiet pereżempju. Taf li l-lest Le, passi, xiex tkellimt fuq Mario fuq in-nisa biss. Fuq il-boxing. Fuq il-boxing, jħobbu l-boxing jiġifieri. Fuq kemm ma jħobbx il-whisky u badġar. Mbaffaqaw, fajt. Imma anyway, ġifieri il-Malta jidirli jien illi il-mużika pop kontemporanja bil-Malti dal-aħħar 10 snin kien hemm revival kbir fih, l-kwalità żdiedet ħafna jiġifieri. U saret cool. Jiġifieri mhux dejjem kont tisma' diska bil-Malti u kont tgħid dija diska cool, jiġifieri. Li hija diska li meta ngħid cool xirrid ngħid li hija diska li tinstema' autentika li tinstema' li titkellem l-istorja tal-bniedem reali, jiġifieri, u li tgħid xi ħaġa li tfisser xi ħaġa reali fid-dinja kontemporanja ta' dak iż-żmien. Jien niftakarni 10 snin ilu kemm għadda żmien nisma' jiena fil-Mario kanta id-demo inizjali ta' fil-bar, ma nafx tiftakar dik it-track tal-Knisja. U ngħid il-lossi x'inhi cool di track jiġifieri. U aħna jiena żidżaw nies oħrajn. To us it was influential dik li tisma' l-Malti, il-lingwa tiegħek. Użat fil-mużika u cool jiġifieri. And we wanted to get in on that action jiġifieri. U dak huwa li provajna nagħmlu aħna fil-mużika tagħna bil-ħlas jiġifieri. Hopefully naxxila ma somma the audience can be the judge of that. Imma il-pat li ridna nieħdu aħna kien. U jien kelli privileġġ nisma' wkoll xi siltiet li ħadd ieħor plebbej li m'għandhomx podcast popolari. Il-proġett li jmiss tagħna fil-fatt huwa differenti ħafna kif żgur li ndunajt, is-sound, l-estetika tiegħu il-proġett ġdid totalment differenti. Il-proġett kien il-ħlas album melankoniku b'suġġett relattivament heavy, però b'xi traċċi ta' pop, jiġifieri. Il-proġett il-ġdid li jismu Kometi huwa EP 4 kanzunetti, l-4 li huma pop songs to one degree or another romantiċi. Jien xtaqt nikteb kanzunetti li huma mux dawk il-kanzunetti ċiniċi, melankoniċi, filosofiċi tal-ċiklu ta' qabel, jinxtaq nikteb kanzunetti li jiċċelebraw l-ups and downs tal-imħabba. In a relatively earnest, straight-faced way, minn dak il-ħafna self-defense mechanisms ta' ċiniċizmu, sarkazmu, dal-affarijiet. Jiġifieri, jiena ġirit nikteb kanzunetta, per ġirit xtaq nikteb kanzunetta. Il-testi jint tiktebhom ġifieri? Mela, li il-proċess normalment jaħdem hekk. Normalment nikteb il-lirika u l-mużika ta' ħafna mill-kanzunetti. Meta ngħid il-mużika nikteb il-chords, il-kliem u il-melodiji. Ġifieri, il-melodiji prinċipali, il-vers u l-chorus. Mbagħad imur fuq il-band. Imma il-ħbib tiegħi tal-band mbagħad għandhom kontribut enormi fil-kanzunetti. Jiġifieri li huma kollha very accomplished musicians in their own right. U dak li joħroġ minn ġol proċess tal-band ikun differenti ħafna minn dak li nitfajjen inizjalment. Jien normalment immur bl-iskeletru. Bat il-laħmuħ. Ekku, imma bej l-iskeletru tara Sofia Vergara fl-axħar, you know? There's a whole process, you know? U ma jgħabdu dak l-iskeletru jġibuħ dak il-rizultat. Ġibuħ Vergara. Jġibuħ Sofia Vergara. Sewa, li mux kapaċi namela wahdi. Jien minix Marka Bela, d-zezzer jidoq l-istrumenti kolli jgħamil kolli, you know, so he can do anything, you know, minix hekk, I have limitations. Ġifieri. Però fl-istess jom bat is-sabiħ huwa li l-frotta dak il-limitations huwa l-band huwa ħafna zed huwa demokratiku ħafna. Bittejja kull ħażin tagħha l-ħaġa. Demokrazija taf tkun problematika stef kun ċertu. Id-demokrazija hija xi ħaġa. There is ups and downs, neċessarjament huwa żied demokratiku għax hemm bżonn li l-kontribut ta' kulħadd. U jiena toġobni ħafna dik, jiġifieri.
U daw is-songs huma iżjed, huma ħafna iżjed leġġeri, huma iżjed pop, huma iżjed immediately recognizable, it-temi huma iżjed inqas filosofiċi, inqas ibsin, jiġifieri l-album jismu komedi, li jismu l-ħlas, da jismu komedi, you know, it tells the whole story, jiġifieri. U fit-tlieta u fil-raba ta' Diċembru li huma għada u pitada, fit-tlieta u r-raba ta' Diċembru ħanamlu Maxi konċerto San Luigi. Maxi, għax konċertunu ħajgbu, mux gig ta' 10 minn nies, gig ta' 3 mitruħu, ġifieri, il-mega konċerto fej daw il-kanzunetti mux ħan id-debutata ġili daqqajnjom xiftit, ġifieri, prondu olilom daqqo kanzunetti mill-ħlas. Pero kelli mistoqsija importanti, u bisti, ma insomma xorta nista. Ġas mistoqsija li dejjem nistaqsi li nifsi kull darba nisma' l-kelma kunċert. Tajt l-etimologija tal-kelma kunċert ġejja mill-fatt li wieħed jgħid lil ħadd ieħor kunċert li tkun hemm? Ngħaddu għall-mistoqsija li miss. Isma' bro, tikter. Sorry Charles, jiddispjaċini. Ma nafx soġġettak. U għandi oħra likom, għandi oħra jiena jintaf kemm naħseb fuq daw fatt. Il-kelma rubber. Il-kelma rubber ġejja mill-fatt li it's made of rubber, jew it's because we rub. I'm just going to drop the mic and leave. Let that settle in your hazy minds. Bella, isma, issa għandi bżon spiegazzjoni minn għandek. Shoot. Inti tiktab taħt l-isem Nom de Plume. Darbo sajt. Darbo sajt dak? F'artiklu li sebtini jismu Occam's Laser. Li ma, insomma, xawek, mela, jien għandi point of contention mal-idea ta' Occam's Razor. Inti tiktab taħt Occam's Laser. U jien għandi point of contention ma' Occam's Razor. U the point of contention is that it makes me feel fucking stupid. Għax, jina ħos li tul ħajti special progress site kont ħafna ktar ebet mill-li jena l-lum, it's hard to believe ma ekkuwa. Pero ma ta' provajt nifhem il-kunċett tal-Occam's Razor, ma nixxilix, mort fuq Wikipedia, rajta, ma nafx kellix bl-istrazzjoniet. Tikka background. Xi 3 snin ilu ktibt artiklu li fiħet more or less da kollu li għanni kifet f'dan il-podcast, forsi in a more academic way. U dak l-artiklu ħanet fawħol għaw kol. Dak iż-żmien kont iżjed beżżieħu kon ktibtu taħt Nom de Plume. U rit Nom de Plume u kien hemm dan il-band Synthwave, Synthwave ġieli smajtu dal-revival tal-mużika mmexxija mis-synthesizers ta' tmeninijiet, dal-ġieli smajthom Kavinsky u daw in-nies. Rajtu l-film Drive. Il-film Drive, da reċent, il-film Drive son sabah. Le, jiġifieri. Kien hemm xena sieħa ta' revival tal-mużika ta' synthesizers. U kien hemm tal-grupp kien jismu Occam's Laser, jiġifieri. Straqta, jiġifieri. Nicked shamelessly. Pala Nom de Plume ċipo devastare. Occam's Laser huwa kunċett illi imparole povere jgħidlek li inti meta tfittex spjegazzjoni għal xi ħaġa tikkumplikax l-affarijiet iktar milli għandek għalfej biex tispjega. U l-ispjegazzjoni iżjed sempliċi li tinvolvi l-inqas multiplikazzjoni ta' entitajiet u idejat, tendenzjalment hemm iżjed ċans li tkun vera. Ġifieri jekk jiena nara, ħanati eżempju forsi ma nafx hekk idiotiku, jekk jiena nara qattu smejjer f'nofs ta' triq, nassumi li l-qattitu karozza, jew kellha nassumi li kien hemm helikopter għaddej u dawn tefgħu l-qattus minn ġol helikopter, jiġifieri. The simpler solution huwa li isma' l-qattitu karozza. Issa konvint li hemm xi geek tal-filosofija fil-kommenti li qed jgħidli kemm l-ispjegazzjoni mhix preċiża, jiġifieri. Però in parole povere dak huwa Occam's Laser. Ma nixtieq li Alla hija preċiża x'dik nifhimha. Sewwa. Jiena demek fimt. Le, jiena nittama, jiena minn hawn il-qudiem Isma' nistgħu nigoogljaw Occam's Laser. Razor. Occam's Laser ħad isimgħu xi Synthwave tal-Ostra. Imma Occam's Razor nigoogljaw ħalli naraw hemmu li Occam that's a programming language. Kont sa ngħidlek, però biex inkompli fuq il-vena ta' kretinati, naħsibtek di ġibta mid-diska famużissima Occam All Ye Faithful. Occam All Ye Faithful was the first porn I ever watched. Ġejt fuq il-podcast. It wasn't.
ġejt fuq il-podcast ta' John Mallija u id-dad jokes mhux qed nagħmilhom jien. I just have to Up get to speed. Come on, bro. Let's go. Get that out there, ġifieri. Are you going to discriminate against dad jokes? I think. Just qed nirrimarka, nosserva. Comes huma u comes laser. Occam 90. Le, bro, tellana, jent nitċassa li l-screen. Tellana, Occam's Occam's Razor laser. xinu? Comes laser u għal-band. Mux laser, bro. Razor rridu, razor, the razor. Razor, Occam's Razor. Spiega hekk konċiża ta' żewġ sentenzi li ħadd nebbaħni u nista' nimxi minn hawnhekk. ħanamlu live fact check tal-ispjegazzjoni li tajtek. Ħanaraw this is my reputation, my whole career on the line. Fact checking and Occam's process. laser, jew Razor. Għaxaw ġibtuni joqda. Le, razor. Għedin multiple levels of abstraction hawnhekk, ġifieri. Dajt jieċi ta' ruħa ġi l-fact checking. What is tensjoni kbira, isu l-penalty ta' Baggio. Qed inħoss xejdu il-pheromones ħirġin. Bro ma narax daqsek kostja. Sejn għamilt il-laser, għalla. Sekonda. Mela. Di problema tal-GDPR, per eżempju, li semmejt l-ewwel inti li kull fejn tidħol tittafa' 17 darba accept all. Sakemm jurik li għandek bżonn ta'. U set jgħidlek għalfejn ma tridux dak li di vera invaziva. Occam's razor is a principle of theory, construction or evaluation. According to Mela, sekonda, bro. Tista' tagħmel l-Elvis Presley jekk dawar il-mic. Kif suppost. Il-cable ma jwassallekx. Jaħżom Ħal-bond. Occam's razor is a principle of theory, construction or evaluation according to which other things equal, explanations that posit fewer entities or fewer kinds of entities are to be preferred to explanations that posit more. It is sometimes misleadingly characterized as general recommendation of simpler explanations over more complex ones. Which is what you did. It's quite a freaking mouthful. Provide inġib l-eżempju l-helikopter u daw l-affarijiet, ma forsi l-eżempju kienx bħaj, l-eżempju kien daqxej off the top of my head ma kienx ideali, ħanejda kollox ġiviri. Pero dak u Occam's laser. Ma fimx zob. Next question. Il-comment section diġa t-weġġani, t-weġġani minn issa ġiviri. L-idiota maċaħjar, parsi r-repja. Fux il-purġinal missier. Intandik il-fataċ li ntkul, John, jinqas għandi dak il-tarka ġiviri. Le, ma tkun utli u jena sempliciment. I'm just fucking good looks. Sofferenza kbira tinħos. Wetni soundbite sexy. Fuq il-mużika, wettek soundbite sexy. Zom. Are you going to set me up? You're just għanitfawek cold, the soundbite. Inti wetni soundbite sexy u jena wetni. Mela, sekonda. Mela, John saqsini, għalli inti tħobbu l-hip-hop, cheers. Għabel il-soundbite sexy. John, random li saqsini, inti joġbok il-hip-hop. U peress li niprofa niqpa għal-korrente, ma dak li ju cool, sewa, bxitama kimerika li forsi xi darba nkun cool. Tama America is beautiful. America is beautiful. Il-jokes apart, il-hip-hop nisimaw u actually jġobna ħafna, per esempio, Kendrick Lamar jġobna ħafna, it-nejli aħna jġobna ħafna Childish Gambino, Donald Glover, ġifiri, ħafna artisti fil-hip-hop. Il-hip-hop għalissa dej minn fazi, jina li huwa ma nafux daqs kem tafu inti, imma jina bħala ċat li wara relative amount outsider jidilli għaddej isu minn xi forma ta' golden age, illi il-hip-hop f'daqqa waħda rnexxielu jippenetra l-mainstream, imma fl-istess ħin jagħmel affarijiet li artistikament jifqawlek moħħok. Meta tisma' kanzunetta bħal All Right ta' Kendrick Lamar, hija kanzunetta li jekk tara at the basic fundamental musical building blocks diġa jgħid imma eżatt kif jibnuh dar ritmu x'qed jiġri hawnhekk, it's very sophisticated. Fl-istess ħin hija kanzunetta li tista' tindaq fuq ir-radio u tifqal airways u fl-istess ħin għandha wkoll messaġġ nuanced u sofistikat soċjali delivered b'lingwaġġ poetiku. Ġifieri dak huwa qisu kull ma qatt tista' tixtieq li tagħmel f'kanzunetta f'daqqa, jiġifieri. U soundbite huwa da illi il-rock ma dux jagħmilha dik il-ħaġa, il-rock huwa mejjed. Il-rock huwa mejjed mhux fis-sens illi jekk tisma' tikkwalifikaħiex issa hija. Jekk tisma'
Stairway to Heaven ma tixħatu fiċir tismaħħa, imma r-rock ma dux kapaċi jagħmel dak l-affarijiet. Bħalissa illi qiegħed jagħmel il-hip hop, ir-rock kien jagħmelhom dak l-affarijiet 40 sena ilu. Jiġifieri dak il-mix ta' affarijiet li inti ktib xi ħaġa li hija tifqa' l-airwaves. Dik importanti wkoll. Importanti tagħmel tikteb affarijiet li n-nies jogħġbuhom li m'hemmx għalfejn jkun professur tal-mużika biex tgħu pjaċir, jiġifieri, li tifqa' l-airwaves. Xi ħaġa li għandha xi ħaġa xi tgħid relevanti u xi ħaġa li mużikalment qed tagħmel xi interessanti, dak huma l-goals ta' mużiċist vera. Bħalissa fil-hip hop dak l-affarijiet jiġru u isu hemm tużżani ta' nies qed jagħmluhom f'daqqa daw, il-klikka ta' Kendrick Lamar daw il-Flying Lotus people, il-label tagħhom jiġifieri. Issu talent ma jispiċċa qati reġ minnhom dan nies, jiġifieri, fir-rock m'hemmx. Meta inti tara l-iktar rock bands li tisma' dwarhom fil-medja in ġenerali ikunu nies bħal il-Maneskin u hekk jiġifieri jew x'isimhom il-Greta Van Fleet. Jiġifieri bands di terzo grado li qegħdin jirriċiklaw idejat ta' 40 sena ilu. Issa xorta probabli tarhom live tuħu basta, jiġifieri huma jkunu dedikati u professjonali, kollhom diska tajba jew hekk l-emmulaw, mhux qed ngħid le, imma m'hemmx l-istess vitalità. Ġifieri fuq naħa mill-aspett ta' dik it-tip ta' kreattività, ir-rock huwa mejjed, mentre il-hip hop għaddej minn golden age. Kien hemm ċertu edge fil-hip hop li forsi int ma kontx daqshekk familjari magħha. Da dubju. Li s-soundscapes li kienu qed joħolqu minn kelli pereżempju ritmikament u ma kienux sofistikati daqskemm Kendrick Lamar. Però kienu qed isiru ċertu esperimenti li żgur kienu qed iwittu t-triq għal nies bħal Kendrick Lamar, Flying Lotus, J. Cole, ma nafx intix familjari ma' J. Cole. L-istess, I guess, palma il-golden age tal-rock and roll tas-sittinijiet u s-sabajnijiet, għajmin bniet fuq kunċetti li kienu għadin jiġu sviluppati matul 20 sena ta' qabel, uġ vera. Favorite album ta' Kendrick? Nasab ankun of You Need to Pimp a Butterfly. Because that's a fact, bro. It's like, which is the biggest mountain, Mount Everest? Jina li, To Pimp a Butterfly jisu wieħed minn dawk l-albums li huma Stone Cold Classics li isek qed titkellem jien naf isek qed Dark Side of the Moon jew Sgt. Pepper's, jiġifieri jiena li għandu jkun wieħed minn dawk l-albums li meta jiktbu it-top 100 albums of all time il-Rolling Stone li ħorġu dik il-lista tagħhom x'imkien hemmhekk fl-20 għandu jkun. Jiġifieri huwa album kif npoġġiha, jiġifieri illi mużikalment unquestionable, jiġifieri. Illi għandek artist li għandu ħafna xi jgħidu jaf kif jgħidu. Qed jgħidu in a timely way, at the right point in time. Jiġifieri, the zeitgeist, it was a very nuanced ħafna. Għandek dal-affarijiet l-ambizzjoni ta' an overarching concept, jiġifieri, daw l-albums with intellectual overarching concepts huma xaġa nassoċjaw mal-prog rock tas-sebgħinijiet aħna jiġifieri. Fl-istess jifqa' l-airwaves. U fl-istess jifqa' l-airwaves. Jiġifieri għalkemm qed li r-rock ir-rock inħobbu ħafna. U nħobb dar-rock tan-nerds tipo nħobb ir-Rush u daw il-Genesis u daw l-affarijiet. Imma da ma kienx laqqas fl-aqwa tagħhom ma kontx ikun number one fiċ-charts u daw l-affarijiet, mentri kien jkun number one fiċ-charts jiktib kanzunetta pal DNA vera 3 minuti nofs, jiġifieri, ma l-intensità tagħha hija straordinarja, jiġifieri. U Blacker the Berry ta' Flimi, Blacker the Berry. Żgur li naf Flimi, mhux fuq l-istess, To Pimp a Butterfly qiegħda, jiġifieri ma dak l-album. One of the most painful songs to listen to. Huwa kollu eċċellenti għalija dak l-album, jiġifieri li inti tikteb album dwar xiġifieri li tkun membru tas-soċjetà tiegħek at that specific point in time u l-esperjenza personali tiegħek u you deliver it in that way. The execution is extraordinary. Out of this world, man. Anka jiġifieri jiena bħala. We're fanboying big time hawnhekk jiġifieri. Yeah, but it's well deserved. I think reverence where reverence is due. Naħseb witta triq għal ħafna affarijiet interessanti. Għalkemm xorta naħseb perhaps l-apiċi paraboliku tiegħu xorta huwa To Pimp a Butterfly, ma nafx huwa min jafx ħajġri issa, min jafx I mean l-artist dejjem hekk jiġifieri il-quċċata diffiċli tibqa' tiskalaħħa u ttejjeb diffiċli. Il-bniedem isu għandu kważi kulħadd isu għandu a certain level of creative energy fih u diffiċli somma dejħajtek kollha u taraħ anki fost l-ikbar artisti fid-dinja jiġifieri I mean jinnaf
ħuxat bħal Paul McCartney, ġifiri, dak il-creative burst incredibly tal-Beatles tas-sittinijiet, ġifiri, kważi ranġuġibli. Imma ta' reġa' ħajtu koll, għatma reġa' laħqu. Għal-kem il-talenti tiegħu baqgħu ovvji u kważi insolenti, ġifiri, darba kontrajt videoclips ta' Paul McCartney jagħmel sound effects għall-Skype. Fl-studio tiegħu jagħmel għax kienu qabduh biex jagħmilhom xi sound effects l-Skype. U tara the outrageous talent tal-bniedem, jiġifieri talent li jinsultak lilek, jiġifieri talent hemm kien, għavoli kien xjaħu bada jizbaħ xaru dawn l-affarijiet ta' quirky old uncle speċi li kien sapruħu fihom meta kiber. Il-talent hemm kien, imma issu dak il-creative magic diffiċli żomm għaddej ħajtek kollha. Bowie stess konna nsemmuh flitilu reġa' skopriħ li l-aħħar net ta' ħajtu meta ħareġ dak l-aħħar album tiegħu. Jiġifieri Black Star, bħal mod eċċellentissimu mimli b'dak id-darkness u foreboding li jaf li ħajmut, jiġifieri. But it took that to reignite that. Jiġifieri. Jiġifieri diffiċli ħafna inti bħala nimmaġina inti ħafna tal-mużika John u tqum fil-għodu tgħid have I run out of juice? Ndi l-aħħar tikteb kanzunetta tgħid tajba il-kanzunetta u tqum l-għada tgħid min jafik għaxa nerġa' nagħmel oħra minnhom da, ma nafx. Għax ħafna da qas biss prattikament ma xkunx taf minn fejn ġejja l-kanzunetta. Le, din il-biża li l-muża tkun iddivorzjatek minn armanti qas biss tkun taf. Tkellimt naqra fuqha ma' Mark Lawrence Zammit, ma nafx rajtu dak il-podcast. Għadnu ma rajtux. Vera podcast istra l-qalbi, ħafna. U tkellimna dwar għad il-biża li dil-ansjeta li taqbdek kull darba tpoġġi bil-qiegħda. Jiena biex nqermijak, ġifieri ma tnix daqshekk mux għasad nidaqsek mitla tal-mużika, ġifri xorta jek tisma l-Spotify tiex emmek weħilt Kendrick Lamar, To Pimp a Butterfly. Pittosta ġurnati, ma mux għet nitkellem fuq affarijiet ta' 50 senilu, ġifiri, pittosta fek kurrenti. 3 snin, 4 snin, għasib dawk issa. Ġifiri jek taj li minnu popolari palissa ma nafxinaj li. Niprofa niqpa ġurnat, jinna li importanti, għax inti jek ma tkunx m'għadniex nqisru mużiċisti inti iva dik differenza. Jekk ma tibqax ġurnat, tibda tagħmel il-clichés bla ma taf. Għax inti disin things move on. U jekk inti ma tafx qed jiġri, inti you can only kif npoġġiha play into a scene or bounce off a scene. Jekk inti you don't know what's going on, jiġifieri, diffiċli ħafna tagħmel affarijiet li huma interessanti. Tibda tagħmel il-kliċes bla ma taf u tkun minn għalik li qed tivvinta l-affarijiet straordinarji, jiġifieri, ma fir-realtà ma tkunx taf. Ġifieri importanti, jiena nemmen li importanti li inti jekk inti ħad tippreżumi li ħad tagħmel xi ħaġa fil-mużika u qed tgħix fis-sena 2021, tkun taf min Billie Eilish speċi u x'inhu l-ħoss tagħha u l-isma' you know what actually iż-żgħażagħ teenagers jidu għost jisimaw diska depressanti whispered imman bad 4 on the floor taħtu, jiġifieri. Which is pretty fucking cool. Pretty fucking cool. Jiġifieri. U dan affajtik ma tkunx tafhom jew isma' li. Quite a gripping fucking tune, dik ostja. Amazing work. Jew l-isma' you know what? Jekk titfa' ritmu aggressiva l-alla tiegħu, titfa' daqsxejn lura fil-mix u mbagħad titfa' l-vocal floaty fuqu, you can create a haunting song imma it's driving as fuck. Ġifieri li mek inti għadek qed tisma' il-Led Zeppelin, m'intix qed tisma'hom dawn l-affarijiet, Led Zeppelin naħobhom ħafna and they were doing innovative things. Imma jekk inti mhux qed tisma' x'qed jiġi llum il-ġurnata, m'intix ħad tkun tafhom dawn l-affarijiet u ħatibda taqbad tagħmel l-istess affarijiet li nistemaw miljun darba. U l-mużika xi ħaġa fresh irid ikun hemm fiha. Inkella ma jtiżwel tisma' classics. Jekk inti ħatikteb il-kanzunetti, jekk inti ħatikteb il-kanzunetti bħal tal-Beatles, isma' l-Beatles. You know? Dejjem qed tipprova tfittex dik il-avventu għad diffiċli ħafna, mhux qed nippreżumi li aħna jirnexxielna. Imma almenu ċipprovjamu. U importanti li inti ċipprovi, ħalli nitfalli bliktar mod stravaganti, ġifieri, but at least fail better, speċi. Però ma naħoss li id-djum fallejtu. Għamiltu ħwejġ vera. Thank you. Le, vera, di ħassejt, stjema biex n-ermija, jirien kont smajt dik it-silta dwar id-dar ma' xatta. Il-post biex inta xatt, il-post biex inta xatt. Dak kien spiex ta' l-avventi għaj għal-madjun kien beda emmek. U kien avvent
vera tajjeb speċa. Pero għatma segwi, speċa imma d-nis, kważi għasat nisegwaċi tal-mużika, l-entertainment tijaj, ħafna minnu huwa jew series, jew parti bira series u qari. Pero mbagħad speċa l-bira ħadd l-opportunità xtrajt l-album minn fuq Bandcamp. Bandcamp, ok. Bandcamp. Waqt speċ ta' fakitu parti mir riċerka ta' xogħli ntefana nisma' album. Could have been worse, bro. U kienet hemm da sens ta' melankolija u kważi traġedja. Però li rnexxilkom tinkwadrawh f'dik il-ħedġa l-ħajja, dawk il-harmonies veri għamlu d-differenza kollha. Nħobbix il-ħafna li għattejtek. Huwa eżattament dak li aħna provajna li ġifieri aħna ridna nittrattaw tema diffiċli ħafna, jiġifieri, għax min jek tiqaf u taħseb li isma' uj, xi darba ħani qaf neżisti man. It's a tough thought to entertain. To accept. U tkun għaddej fil-karozza fil-għaxija, tissuq lej id-dar fit-tul u f'daqqa waħda bum tolqtok. Jiġifieri u tgħid, you know, it's a tough thought. It can be liberating as well, but it's a tough thought. Jiġifieri. And you make a whole album about that. Jista' jiġi deprimenti ħafna, jista' jiġi funebri ħafna, can be some boring shit, jiġifieri. Allura aħna we wanted to give it a pop edge, we wanted to have catharsis fih. But does that say something about you? Fis-sens li inti bħala bniedem taċċetta traġedja tal-ħajja, pero f'dik il-finitudni li jankwadrata ħajtek issib speċa kemm hija eċċezzjonali. L-album għeni ħafna, ġenwinament, jiġifieri l-album għeni ħafna. Li nikteb dak l-album kien il-mod jiminix partikolarment reliġjuż jew spirituali, jiġifieri. Imma għalija dak l-album kien il-mod kif jiena dawk il-ħsibiet proċessajthom. Jiġifieri. U fil-fatt l-album ta' wara, I moved on. I didn't want, ma rridx nitkellem, mhux li piha ngħidlek kometi, li pirit niċċelebra, li pirit niċċelebra mod fl-istess, mhux kif ħanpoġġiha ta' parti ta' jiġifieri, aħna f'kometi nitkellem dwar l-imħabba u l-ups and downs tagħha, jiġifieri. Imma mod fit-tieni pirit nitkellem dwar il-ħajja, u xemm iktar tal-ħajja milli l-imħabba speċi, u rrid nitkellem dwar hekk. Tipo, I had processed that stuff out of my system, jiġifieri, and I had made peace with it. Fil-fatta li l-aqwa track dwar f'dak l-album hija Qalmin Twiela tal-Bimmiet li għandha video cool ħafna fuq YouTube, morru fiċċo, thank you. U f'Qalmin Twiela tal-Bimmiet is-song hija dwar li inti taċċetta it-time limit tiegħek bil-misteri kollha tagħha u li ma tafx. X'ħajġru ma jiġrix, ma tafx. Ġifieri. Nikwota l-missieri direttament fiha, missieri dejjem kien jgħid li kulħadd jemmen, you know, Christian country, ma ħadd ma ġilura, you know. U hemm direct quote tagħha fil-kanzunetta dik, jiġifieri. U imbagħad fil-chorus hemm is-sens ta' catharsis li isma' that's how things are. We roll with it. Ma tafx kif. U the euphoria of that catharsis speċjali li inti taċċetta anki the unknowable and you live with it. Ġifieri. U mat once li konta dejjem dak il-proċess, intellectually, ġifieri, I was ready to move on. U l-album ta' wara, li pi ta' wara, x'nibqa' ngħidlu album just for songs, ma nasaġġarawx ġifieri. Li pi ta' wara dwar xi ħaġa totalment differenti. U naħseb actually jista' jkun li għandna EP ħorġu fina along those lines. U mbagħad niblu kollox. U mbagħad nerġa' niblu kollox. Isma', wasal li naħseb li moral after party. Pero għamilt ħafna ċenna għal-mod kreativ li rnexxilek ta' tistiden ruħek fuq dan il-podcast. I'm gonna paraphrase, u għabli ħankisra, mux namel ġustizja għal Niftakara, Niftakara kelma b'kelma. Niftakara, mela wara illi stedint fil-program tiegħek kien ġiet imxandra intervista ma' ċerta Dr. Robert Musumeci. Rajta kollha l-podcast ta' Robert Musumeci? Le, ma rajtix kollha, rajt ftit. Imma basta nara kollha. Le, ovvjament. Le, m'intix obbligat. Imma mill-ftit li rajt. X'inhu l-assessment?
Fimni, idejani u daqxej. U ftakart imbagħad minn banda l-oħra kemm ħadd pjaċir nara l-intervista ma' Albert Bell, probably ktab nem cool f'dal-pajjiż jiġifieri. U tħalt fuq Facebook insomma jinktib l-ambizzjoni prinċipali ta' ħajti li jew inkun cool biżejjed jew zibel biżejjed li niġi mistieden fuq il-podcast ta' John, ovvjament jiġda sħabi xalata u hekk jiġifieri ħafna kummenti kulħadd jibilu fajnu. U hekk u inti battet sam stej ġibditlek l-attenzjoni u stedintli jiġifieri. Naħseb batiri. Kif waslet, kif waslet? ċad bat screenshot. Insejta. Insejta eżatti, ma naf li wasla għandi u għattilla kemmu. Umbat inti bat li għet li Charles irrit inċempillek, irrit inkelmek. U mort fuq sabi għettilom, bat li John. U sabi għalu li kemm nixtiequ li iċempillek u wara dak l-email disgustantament autopromotorju tiegħek iċempillek u jgħidlek bro, nżabbak mhux impaxxik nistiednek fuq il-programm prommu taqta' hekk jiġifieri. Dak li xtaqgħu jiġifieri. Però ma kellux ikun. Ma kellux ikun, minn flok għandna din il-podcast. U estremament kontent li ma kienx hekk. Onestament vera kontent li għamilt il-konoxxenza ta' Thank you. And you are cool, bro. You're very cool. Għalilkom ġo Malija, guys, that you can't deny it anymore. Just been endorsed. U ek, mill-esperienza tal-podcast, xderlek? Il-podcast huwa cool, ħafna li issa jokes apart mill ringrazzjakom tal-istedina li ħaġa ovvja jiġifieri. Naħseb Malta vera kien hawn bżonnu da dialogu. Jiġifieri Malta kien hawn ħafna bżonn ta' forum fej min għandu xi ħaġa xi jgħid jista' jgħidha. U jgħida f'ambjent mingħajr il-pressjonijiet ta' ma tittajda f'minuta. U fid-dialogu ma' xi ħadd bħalek Johnny li taf toħroġ l-aħjar ta' dak li jkun u tiddialoga miegħu jiġifieri. U li għalkemm ġidin stess nikkritika jiġifieri li ma tiddejjaqx u ma tibżax li il-min tistieden jiġifieri u li min għandu jgħid xi ħaġa xi jgħid għandu xi jgħidha jiġifieri. U dik naħseb li kien hawn bżonn ħafna, apparti mill-li rajnim fil-medja tagħna l-kwalità ta' dialogu kolassat, jiġifieri żgur li intenzjonalment il-programmi ta' diskussjoni kollha ġew wiped out, jiġifieri mill-mainstream media Malti, jiġifieri li ħalla vakum enormi. Jiġifieri niftakar meta konna tfal konna naraw Bondi Plus u hekk jiġifieri, I mean kien ma kienx forsi programm perfett, ma you'd have a good debate. At some stage kien ħareġ Times Talk u hekk, that was a pretty cool program fl-opinjoni tiegħi, dawn kollha ġew wiped out. Jiġifieri ma sibx hemm għalfejn nispekulaw biex nifhmu għaliex. Imma the quality of dialogue fil-pajis, public dialogue, marret il-bahar. U dan huwa waħed mill-ftit venues li għad fadal fejsek. Fil-pack ta' Konrad. Pack ta' Konrad. I can't fucking, I don't know where the connection is. Ġiri ma' l-esperienza tijak personali fuq il-podcast, issa li ġejt poġġejtaw, għamilna l-whisky. ħaċċeba bażi, jena? Bro, onestament, ħaċċeba bażi miegħek ukoll. Grazzi, thank you. Is-soltu naqlu b'sigla. Huwa possibbli li tina original version ta' xi video minn tiegħek li tixtieq inti. Mela. U nemżuh ma' din il-poddata biex nagħlqu biha din id-darba. Qatt ma minni, bro, because we never had kellna musician. Issa sekonda, issa ngħaddih mill-proċess demokratiku tal-band. Ġifieri, il-band ħajaqbel ta' ġifieri, they will want to do it. U nibatulkom, nażlu disko nibatulkom, kom pjaċere. Grazzi, anzi ħafna. Grazzi l-patruni tagħna, grazzi l-sponsors tagħna, Derek Free Hour, l-Sphinx u tal-li salvajt li sormi Francesca tal-Afterglow. U d-dinija s-silta li għazlu l-band Dune li ħata l-poddata tal-lum. Saħit l-tajib, grazzi.
fuq lejn ismawi Għal-min twilet għal-min ħarsu l-fuq lejn ismawi Għal-min twilet għal-min fuq l-iskaffa temli statwa tas-Sinjura u l-wil minkejja dak kollu li għadda xorta waħda qatt ma kien Mil-għexxu n-noħra